Dan il-podcast joffri spazju fejn il-mistiedna jesprimu l-ħsieb personali b'mod liberu u responsabbli fuq suġġetti varji, mhux neċessarjament ikun hemm qbil mal-opinjonijiet tal-mistednin. Għalhekk nistiednu lill-udjenza sabiex tevalwa l-argument miġjub u bl-ebda mod ma jsir attakk personali fil-kummenti. Hija l-intenzjoni tal-produtturi li dan il-podcast ikun spazju fejn il-libertà tal-espressjoni tiġi dejjem imħarsa b'responsabbiltà u b'rispett sħiħ. Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Grazie Ricky, għalla arbohra. Thank you, inti sajja, nina naqman il-taqaw issa. L-lum xtix għal-ostjo. Hija. Ma rejt li jaqlaw li iktar il-lum. Għajt li jaqlaw li iktar il-lum. L-lum tal-Labor bistilem. Min jafta xiex? Forsi ta' Republikani, tal-Amerikani, ta' Trump. Ta' Trump. Jew ta' Putin. Ta' Putin. Le, kif għandi ħafna blazers u skont li bjoħroġ l-ewwel jiena. Ma l-lum. Anke fil-bistija jar inti Rick and Morty. Ejwa. L-lum full-on b'kollax tixin il-mara daw. Ma Rick, ħajja wara l-mewt. Għara ħana għajdlek, toqdux tħabdu raskom. Tuni kollox, tuni l-flus, ħallu l-propieta u nranġarkom jiena. Ej, lest il-podcast għallu. Mela, għara, bħalissa Mirko, sewa, għet ikun ħafna miħaj nirrekordjaw kombinazzjoni immorru nkellmu leaders ta' reliġjonijiet varji. U ħaġa li notajt jiena Mirko u most probably kull minn raħ il-diskussjoni li ikolli ma' daw in-nies sewwa. Illi s'issa kull reliġjon u kull denominazzjoni, kull grupp, x'ħin ta' sarna key questions magħhom fejn tidħol eżempju ir-ruħ jew evidenzi ta' xemm wara l-ħajja, eċetera, eċetera, kollha my opinion flop. L-unika ħaġa l-argument ta' kull bniedem idur fuq ħaġa waħda biss, fidi. Jew temmen, jew ma temminx. Issa, dik personalment għalija mhuwiex argument. Tifhem? Allura, il-bniedem irid ifittex vera fil-konkret aħna x'għandna evidenzi li l-bniedem meta jispiċċalu n-nifs tiegħu ikompli xi ħaġa elsewhere. Mek taqra l-istejjer bibliċi, sewa qatt ma stajt nifhimha f'ħajti jiena, għandek mirakli li Ġesu kien iqajjem diversi nies mill-imwiet. It-tifla ta' Ġajru, Lażru. U li kont vera nibqa' delus il-Bibja, meta kont żgħir speċjalment naqraħħa, illi kull meta jqum xi ħadd ma nisma' xejn, kont inkun iger għadni qed naqraħħa l-istorja, fimt? Kont ngħid jesħat irrakkonti s-sala qamet di xrat fil-mewt, jew wara x'kien hemm wara l-mewt, u xejn, silenzju biss. U l-iktar li kont bqajt delus kienet l-istorja ta' Lażru, għax Lażru kien ilu 4 ijiem mejjed, 4 ijiem qed ngħidu 96 hours mejjed. Issa f'96 hours il-body Naħseb laħaq niten. Decomposed. Inti l-ewwel ma jagħmel joħroġlok id-demm minn ħalqek minn nifsejk u kollox. U mbagħad tibda tintefaħ bil-gassijiet. Trabbillek id-dut. Ġifieri, jekk bniem ikollu naqa' minuta ma jaħdimlux il-moħħ l-oksiġen għal ġol qalb jibqa' kaboċċa. Aħseb wara 4 days wara li ma miraklu divin irid ikun biex jirġiblek l-organi kollha jaħdmu sew, kollox jerġa' jaħdem sew, inti tqum timxi fuq saqajk. Just by the order of a man li jgħidlek isma' int qum. U kull men fuq Lażru vers wieħed qallu u Lażru qam. U għed kif jista' jkun possibbli ħadd ma saqsih Lażru. Kull meta niftakar din l-istorja minn ta' Lażru. Dejjem niftakar f'dik ta' Fantozzjem. Tlozzio Lażru. Tlozzio Lażru. Kont ngħid possibbli l-awtur. Ħadd ma saqsih minn dawk in-nies isma' Lażru dak 4 ijiem mejjed. Welcome back ma għejdilna xemm ħalli nkunu nafu. Allura, qed la m'għandhomx daw evidenzi huma, qed mela min għandu evidenzi. U l-unika ħaġa illi bdejt insib tagħmel sens f'ħajti
Ironically hija mill-kamp xjentifiku mix-xjenza. Ix-xjenza grazzi għal nies seri illi jażlu ma li bdew jistudjaw u jażlu fuq xiġrilu l-bniedem wara li jmut, illum qed ikollna naqas stampa aħjar minn kif konna 100 sena 200 sena ilu. Minn jisu 50 sena law, id-tobba u n-ners bdew ikollhom daw it-tip ta' każijiet fl-isptar fejn ikunu ħajmutu. U għal-bidu bdew jieħduhom bħala tipo huwa xi ħaġa tal-moħħ. Imma mbagħad bdew jkollhom elu f'ta' każijiet. Ma setgħux jibqgħu ma jagħtux każhom u bdew allura jinħolqu dipartimenti apposta biex jistudjaw dawn il-każijiet. Issa, min irid ifittex hemm grupp fil-Virginia University. Dawn huma grupp ta' neurologist. Ta' neurology ġifiri ilhom ġodhom 70 sena, ġodhom ħajjithom kollha jistudjaw fuq hekk. Għandek bħal pereżempju Bruce Grayson, Jim Tucker, Richard Stevenson, dawn kollha ilhom jistudjaw daw il-pazjenti li jidħlu l-isptar imutu, ġifiri fuq l-ECG. Inti fuq l-ECG kollok żewġ linji ta' fuq l-elettriku tal-moħħ u t'isfel tal-qalb. Dawk jiġu straight line u jdumu eżempju kwarta straight line jew 10 minutes. Jew 30 minutes. Mbagħad somehow jerġgħu jibdew tip jerġgħu jaħdem kollox. U f'dawk it-30 minutes li bidem kien clinically dead, jibdri jirrakkontaw x'esperjenza. Issa, ħanidħollok fuq ċertu esperjenzi, mela. Bejn reliġjon u xjenza, fir-reliġjon minn da kollu ma għandna xejn ironically. Ġifieri iktar nies li jgħalmu fuq il-ħajja wara l-mewt hemm, imma m'għandhom evidenza ta' xejn. Ħlief stejjer. Issa, minn aspett ta' xjenza li ħafna jaħsbu li xjenza hija atea, jew jaħsbu li xjenza hemmhekk biex tuqqar il-fidi jew ir-reliġjoni mhux il-każ. Ix-xjenza qiegħda hemm biex affarijiet li aħna ma nistgħux nifhmu tipprova taqbad kaptu għalfejn qegħdin jiġru. Dak kollox xogħol xjenza, u mbagħad toħroġlok bil-matematika jew il-formula ta' x'inhu jiġri biex inti taqbad kaptu ta' x'ġara u ma ġarax. Issa, kull bniedem li hawn fid-dinja, kulħadd anke li tabdem jgħidlek isma' jiena labibi mill-mewt ma nibżax minnha. Imma il-mewt li kulħadd tkitt xi ftit jew għalfejn. Għaliex il-biża tal-mewt mhijiex dying in itself għax bnedem imut. Ġifieri kulħadd jaf li jrid imut kull min twieled. Imma li jibża minnha l-bnedemija li dak l-unknown illi ma jafx issa se jsir minnu. Fejn ħajmur, xemm wara, dawk li jeżistjaw li tilef kont tħobb ħafna l-ommok jew il-missierek jew it-tfal jew il-ħutek jew ħabib jew il-mara jew ir-raġel u daw tliftaw għandek 30 sena għandek 40 sena jew iżgħar jew ikbar u daw fil-qegħdin miegħek ħajjin fil daqshekk ma rajthomx iktar u dik il-ħaġa iktar li lill-bniedem tkissru tweġġaw u emozjonalment tifqgħu għaliex m'għandux idea fejn ħajmur. Ġifier li kieku l-mewt immaġina eżempju jiena ħammut. U ngħidilkom ismara jiena ħammut għadha fl-4 ta' nofsinhar. U kif żatt immut ħammur fuq Marsi ma nistennikom hemm. Nisni għandi one-way ticket. La tistgħu iċċemplu li hemm, la tistgħu tikkuntattjawni, la ħatarawni fuq social media, mkien mit għal dinja. Imma jien ħankun ħangħaddi jiena bħala rikix imkien ieħor ħammur fuq Mars. Issa. Jekk jiena l-mewt tkun hekk, għalkemm in-nies li jafuni ħaj missjawni, imma mhux ħajġu depressed bl-istess mod ta' kif imut bniedem issa għalfejn. Għaliex huma jafu jien fejn qiegħed. Għalkemm Mars ħadd u għadhom ma marrux, imma jgħidu mela qiegħed hemm u xi darba aħna ħammorru hemm mela meta mmutu. Imma peress li ħadd ma jaf fejn imur wara l-mewt, dik hija l-iktar ħaġa li l-bniedem jibża minnha u tifqgħu. U hemm fejn ir-reliġjonijiet għamlu manipolju sħiħ fuq il-fidili tagħhom. Issa jmeċ ngħid ħażin tajjeb eċċetera, ma kull reliġjon law fid-dinja kollha li jgħalmu l-afterlife jekk mit-tagħlim tagħhom tnaħħi dik il-biċċa illi jisma' intu wara l-ħajja għandek dar rigal, jaqgħu kollha reliġjoni ikun nies qas interessaħħom joqgħdu jmorru. Ġifieri 90% tan-nies imorru f'dik it-tip ta' reliġjon jew fidi jew whatever, għaliex għandhom il-preżent wara li jekk tgħix dat-tip ta' ħajja. Mela wara jena ħammu niret il-ġenna, jew ħam niret il-Kristi, jew ħan niret l-Alla, jew ħan niret il-whoever fiex jemnu. Imma, again, għaw xieħat għaw minnet jarani għandu prova tal-ġenna? Le. Inti tfajtni fuq triq. Meta
meta konna diskutejna fuq il-ħajja ta' Kristu u hekk u da u kelli dilema jiena li ma kienx jeżisti, ma kien hemm xejn. U retrospectively meta ħares lejha l-ħaġa jiena kont għamil żmien waqaf nemmen f'kollox li m'hemmx Alla u hekk u kont nemmen fil-UFOs u kont ngħid tara daw il-UFOs għamlu lilna mela m'hemm xejn. Imma llum il-ġurnata nibda nsaqsi li l-nifsi fit-triq li għaddabni inti stess ta' ġifieri li xi ħaġa hemm u dar kollox huwa konxu u jgħid biċċa waħda sawa, ġifieri in a way. Kif edha s-sitwazzjoni tal-Bibja u l-istejjer li hemm ir-rakkonti kollha. Mbagħad toqgħod ħares lejn reliġjonijiet oħra kollha jindikaw li hemm isma' hemm higher power, hemm xi ħaġa li għamlet dir-realtà. Mela, ħanibdielek xi ħaġa li forsi ma tantx in-nies konxi tagħha. Fil-Ġenesi Alla jtieħ kmand lil Adam. Jgħidlu dakinhar li tikol mill-frotta inti tmut. Għax int mit-trab ma int maħluq u mit-trab terġa' tmur. Issa, ħafna nies dik ma tantx jifhmuha, għalfejn għaliex ma jkunux studjaw il-kultura l-udija x'kienet f'dak iż-żmien. Meta nkiteb il-Ġenesi bejn u ieħor qed nitkellmu 2500 sena ilu, 2400 sena ilu, 2600 sena ilu. Imma kif naraħħajn hija metafora ta' meta aħna ngħidu energy cannot be created and cannot be destroyed. Imma llum taf x'kienu jifhmu. Dik hija interpretation ta' dak iż-żmien kif naraħħajjena. Ħansaqsik domanda, inti għalik sewa fid-deżert ċem? Ramel u Baħ. X'ma xejn, mewt. Allura huma għalihom dak il-kunċett huma kien ifisser hekk. Diet ngħidha biex dak li kun jitgħallem x'irdu jfissru l-lut, meta kienu jitkellmu fiha, qassin ma kont nafa, imma mbagħad meta kont nitkellem ma' teologu Justin nsellimlu minn hawnhekk, kallimni ħafna. U kienu ħarġu b'dawk il-frażijiet għaliex huma għas kienet għandhom kunċett ta' bniedem il-ħajja tkompli elsewhere, għalihom kienet tispiċċem. Allura ma kienu jaħsbu li peress tiġit mix-xejn dak il-Baħ dak l-annu li għalihom kien id-deżert fil-culture tagħhom, terġa' tmur f'dak il-Baħ. Allura mit-trab ġejt u mit-trab terġa' tmur. Ma dak aspett. Hemm aspett tifhem il-psika tal-Udi 2600 sena u kif qed jiktibha mhux issa xi qed tmur hemm żmerġ. Kien hemm ktieb, insejt x'ismu. Irid nixxieħ imma dal-aħħar qbad nisma' audio sta 15 minutes fejn tisma' l-ktieb. U f'dak ktieb jispjega fejn jipprova ir-rakkonti jaqlibhom f'affarijiet ta' alġibra u xjenza u affarijiet oħra. Jiġifieri l-interpretation ta' minn trap issir trap. Jiġifieri dik li energy cannot be destroyed, neither created. Alright, jiena fil-kolba tiegħi. Issa, eżempju, jekk inti taqbad dan qed jipprova jsib l-answer tal-univers mill-ewwel parti tal-Hebru. Ħajdu. Ħajdu ma jgħidu. Ejwa, le, ma kienet interessanti ħafna. Jekk mhux se jifhem, il-klim bl-Ebrajk 2600 sena jrux kien ifisser mhux kif jifhmu llum. Jekk mhux ħajjifhem, u jaqbad lilu nnifsu, jrid jaqbad time machine dak biex jifhem il-luċ kienu din jgħidu. Imur 2600 years ago, jara xi gwerer kien hemm mal-madwar. Dik irid tiddaħħalha fil-kuntest minn kella ma jifhem qatt il-lut kif qegħdin jaħdmu. Imma antoloġija interessanti wkoll, fehmm xejn. Ejwa, le ismani, kull teorija interessanti u ikollha ċertu sens ġo fija, ma jfissirx kollox ikun jagħmel sens jkunu ġrawek l-affarijiet. U jrid jifhem x'informazzjoni kellhom il-bnedmin ta' dak iż-żmien. Il-lut meta kitbu l-Ġenesi, għax inti trab u trab terġa' tmur, huma kienu jirreferu kif b'dak il-mod xejn deżert. Issa, jiena fil-kotba tiegħi jekk bidem jaqra dil-frażi semmejta u interpretajta kif qed ta' inti, li hemmhekk qed jurina b'mod xjentifiku li you pop out from nothing, li hija energy, atoms, whatever, u terġa' tirritorna hemm. Minn dak l-aspett hija rikorrenza eterna. U għandek ukoll fil-Bibja stess jekk trid tistoħodha bħala prova tar-rinkarnazzjoni. Minn dak l-aspett. Issa, mela, fil-Bibja il-bniedem m'għandu ebda prov ma tanġibli. Sewa, teorija għandek, conspiracy theories sejħolhom li trid illi ara hemm prova tal-ġenna kif inhi jew l-infern kif inhu, għandna xi data tagħha m'hemmx. Ix-xjenza imma f'dal kamp qed tagħmel avvanzi kbar. U għax-xjenza li ultimately ħassolvija di mhux ir-reliġjon, għalfejn. Għaliex dawn il-grupp ta' nies li kont qed insemmilek
Bruce Grayson, Jim Tucker, Richard Stevenson, etc. Daw bdew jaqbdu dal-aħħar 50 sena. U bniedem daħal, kifetlek, mit, u xħinġilura jgħidilhom isma' għaddejt minn tan il-bajda, f'daqqa waħda dak kollu li kun uman telaq, bdejt inħossni biċċa waħda ma kollox, spiċċa l-kunċett ta' ħin, spiċċa l-kunċett li kelli mami, dedi f'dil ħajja, il-laf li bdejt inħossja xi ħaġa li ma stax nesprimija f'dil dinja. U hemmhekk kelli nies eżempju li jiena kontinni ma narhom eżempju 40 sena. Jew il-tqajt ma nies li qatt ma rajthom imma essenzjajt li kien eżempju n-nanna tiegħi. In-nanna taħ kienet mietet f'dil ħajja fejn dit-tarbija kienet qas twildet. Imma mill-ewwel essenzjat li kienet tiġihom mom eżempju. Issa. Każijiet li dawek min irid jidħol jivverifikhom, pereżempju kien hemm waħda vera ġbitni di kienet. Ġuvni daħal l-isptar. U diġi li semmejta l-istorja. U daħal ħażin f'koma joħroġ jidħol. U kien hemm nersa ta' żgħira. U d-dej taf jaqbdu jagħmlu tipo jiflertjaw fl-imkien u hekk. Insomma, u da kien Wednesday u għaltlu isma' li nista' ħammur mill-ħamis sal-ħadd tantom u missier x'ħajkoll il-berda x'traw li preżent ħajtuni surprise ma nafx x'inhu. Għaltlu nista' narak Monday għall okej da. Telqet u da l-ħamis l-għada l-ġimgħa daħal f'koma li tilfuh. Reġa' ġilura mill-mewt u ovvjament kien hemm nies oħra tas-sistih li kienet ħabiba kemm tal-pazjent f'dal-każ u kemm tal-oħra x'kienu kollega tagħha. U x'kien ġilura da għall-isma' alla ġiet Rebekkaw il-ners iż-żgħira biex niftehmu kien jiflertja magħha. U qalt li għejdulhom sorry l-ommi u l-missieri għax il-karozza li għadhom kif xtraw li surprise il-ħamra kissirtilhom ġo siġra. U x'kien in-ners sematek dil-kbira indunat ġara għalfejn xi kellha l-esperjenza issa ma' daw il-pazjenti. Ħarbet tiġri malajr, qabdet it-telefonu ċemplet l-omma u l-missiera di qaltilhom isma', qaltilhom it-tifla okej. Għallu l-għanna bad news, għallu xtrajni la karozza, present, ħamra, marret drive bijada tifraħ bija u daħlet ġo siġra farkita u mietet. Ġviri da, waqt li għat l-isptar u da l-States tal-Ingilterra mhumiex bħal tagħna miż-Żurriq sal-Qrendi, x'għad jista' jwassallek l-informazzjoni ngħidu tittaqbad ajruplan biex tmur min-naħa l-oħra. Ġifieri da waqt li kien qiegħed fis-state ta' mewt, l-oħra mietet bil-car accident u komunikat miegħu dik li jgħidu telepatija llum il-ġurnata. Tifhem? Hemm kelm oħra li għax wara li kont irrakkontajt li dil-istorja, kont ħalt ħafna dib fiha u kien hemm awtur ta' ktieb li dismiss him ħafna, jiġifieri ma konx nagħti kasu, u skoprejt li dik tissejjaħ joint death experience. Mela, daw il-każijiet jistgħu jkunu jew dak il-ħin jew jista' jkunu sa massimu ta' jumejn li kollhom daw il-joint death experience. Sawa. Issa, ħafna minn nies jkunu jafu l-answers tal-univers meta jiġri hekk, ikunu jafu ħafna affarijiet, mistoqsijiet u jkunu jafu għal xi xedin hawnhekk ġo dal-univers. Imma mill-lider meta jerġgħu jiġu ġo dir-Rom jinsew kollox. Issa, fl-istess kien hemm Hoffman, it-teorija ta' Hoffman li hemm vil rqieq li aħna ma narawx. Għalhekk hemm imbagħad jidħol il-fattur li ieħor jiena għaliex jinteressawni ħafna l-mushrooms u l-psychedelics. Jien dħalt f'ħafna affarijiet, imbagħad niġi OCD men fuq il-ħaġa u alla. Issa, il-kultant ikolli bżonn nieħu break biex nara isma' f'il-lost jgħid nara. Le, il-mewt bidem irid jitgħallem jifhimha, għax hija parti mill-proċess tagħna li ħad tibki minnha, ħad tibża minnha, ħad taħrabha, għax ħasseħlek la twilidt, bdejt mut. Aħna jgħidu bdejna ngħixu. Di moment li sperma f'żaqlhom u bajda ltaqgħu, aħna ngħidu fetu hemm bdejt mut inti, għax x'imkien dak il-konċepiment bidilu t-tiker bomb tiegħu x'in ħajmut. Issa jmutx ġolġu f'sess ta' 3 xhur jew 9 xhur. Imutx wara satej li jitwielet fid-dinja, imutx 20 sena wara li jitwielet jew 100 sena bdejt mut. Dik ir-realtà tal-bniedem. Issa. Hawn min irid jieħu il-ħajja fidej fuq l-abortion. Issa nitkellmu aktar tard biex nidħlu fija fuq politika. Fakkari l dik punt tajjeb tal-abortion. Mela ħankomplu fuq il-mewt. Issa x'ġara? Il-bniedem dejjem prova jaqbad kaptu. Ta' x'ħajseħħ minnu wara li jmut. Issa, ix-xjenza
ħanġa għalek għax-xjenza, skoprejna żewġ affarijiet li huma inkredibbli. Aħna mhix aħna magħmulin u li aħna enerġija, ġaħna maħluqin il-body kollu, u di dejjem ngħidha biex forsi bdem jindenjaru u xi darba jmur Google u jikteb atoms. Dik kull ma nissuġġerixi ta' tux kas xed ngħid jien, ikteb il-kelma atom. Ħalli tkun taf mhix inti maħluq. Ġismek kollu maħluq minnhom. Kull ma fl-univers maħluq minnhom, il-ħaxix, il-pjant, il-baħar, il-ħut, l-ajruplani, anything you can imagine in this universe, atoms. Issa, dawn l-atoms ilhom il-Big Bang u ħajbqgħu jeżistu sakemm jispiċċa l-univers. Dawn li jiġri kollu jiġu recycled. Ġifieri waqt li jien ħajja hawnhekk, l-istonku tiegħi ħajinbidel sa siġġimgħa jkun inbidel kollu. Ġismi kollu, sa sena oħra jkun inbidel. Issa ġisem uman ta' bniedem li jiżen 70 kilo on average, għandek atom jiġu fih 27 billion atoms. Dawk. Dok sarrafhom f'data. Issa biħa li bniedem f'di forsi ma tantx jafa, illi meta inti tara ġisem inti ħan nrawh body jekk maħluq ħowl. Sewwa. Fil-verdek taraħħom taħt mikroskop da subaja jien, imkien miet maqqut subaja jien, imma atoms biss jivvibrejtjaw, qasim issu ma' xuxin. Ara l-ironija, ġifri aħna narawna min qed jara li subaja hekk, jgħid mhux bħala talit, imma dik jekk ikollok taraħħa b'mikroskops vera dettaljati, is-suba l-atom li qed jiffurmaw mhux iċ-ċello li jerġa' jinqasam għall-atomu, dawk ma jmissux ma' xuxin. Vibrations u hemm l-arja bejniethom. Issa. 90% arja. Eżatt, 90% huma arja. Aħna narawna solid, imma aħna 90% arja. Issa, il-biċċeda. ċara. Xiex. Xiex. Ħajda. Kaħnix nejxu ġar simulation. U daw importanti li bdem jaħasra jindenja ruħu jmur fittixhom daw l-affarijiet. Għalkemm nidru solidu ħowl, maħniex imma. Issa, mela, illi what makes us, dak huwa għal dejjem, ġirin xħin immut xiġri, kien ammut fuq das ġud ħallini għaw, talqu l-bib. Nibda nsir dut, nibda nsir wirdin, nibda nsir moffa, nibda nsir kollox ninfaqaħit, gassijiet, sakemm xi darba huma joħorġu minn taħt il-bib, min jerġa' jmut hawnhekk, jiġi ħit, jerġa' fl-arja, min isir recycling ġismi minn dak l-aspett. Issa, l-enerġija tiegħi Missa mux fuq l-atoms fuq xamil l-ġismi, dak li fil-knisja jew fil-reliġjoni jtisejħulu ruħ, spiritu, jew enerġija, inti semmejt l-enerġija EMC squared, li ma tistax tispiċċa b'xejn tiġi transfert. Illum il-ġurnata aħna nafu li jekk tqabbad il-wires ma' moħħok inti tixel bozza tal-100 watts. Mela dik l-enerġija li għandu bniedem li l-moħħ kapaċi jixel bozza ta' 100 watts b'enerġija. X'isir minna wara l-mewtu? La nafu li ma tispiċċax. Mela minn dak l-aspettu kollha għandna l-ewwel sinjali illi dik l-enerġija li ta' fija bħal seta' minni bħala riki hemm li sejħilha consciousness ukoll. X'imkien ħa tibqa' sejra? Grazzi għax-xjenza din nafuha, mhux għal reliġjonijiet, għax-xjenza nafuha dik ħaġa. Issa, daw in-nies li kienu jidħlu f'daw it-tip ta' near death experiences, daw bdew jirrakkontaw affarijiet li huma inkredibbli, illi t-tobba bdew jibqgħu mbelħin. Eżempju, kien hemm waħda kienet b'kajak, hija imbagħad infittex li semmu ntellaw fil-link minn kun irid ifittex fuqha. Dik kienet għaddejja biex market tħobb tmur kajak u hekk, u di f'daqqa waħda qabdet xmara biżball. U ovvjament di spiċċat ġo waterfall għal Alla. X'kien sħabarawa ġifieri di niżlet ġifieri damet 30 minuta taħt l-ilma biex sabuha di u telet mejta. F'dik 30 minuta li kienet mejta taħt l-ilma di, iltaqat ma' beings u qalu l-isma fl-astral spirituality realm tagħha waqt li dieda mejta qalu la inti ħassalva. Qalu li ma t-tifel li għandu 10 snin bħalissa tiegħek ħajmut sa 18 sena. U di qamet mill-mewt għax wara nofsija sabuha dewet wara resuscitation u reġgħet lura fil-ħajja. Insomma, għamlet xi xhur l-isptar u rkuprat. U di bdiet tgħix ħin kollu b'mannara tal-mewt għax min jixtieq li t-tifel tiegħu imutlek. U da meta għala 17-il sena t-tifel qalet ejja naħseb kelli żball għax ma ġarax hekk. Din l-istorja kienet fuq Netflix min jaraħħa wkoll. Issa, kif żatt dat-tifel qabel 18-il sena, di qalet mela żgur kien żball. L-istra miskin ma jmurx ġita bil-karozza ma sħabu bum u jmutem. Ġifieri di minn ħajfema 8 snin qabel
illi waqt li qiegħda f'dak dak id-dimensjoni oħra ta' ħajja u mewt, jgħid li isma' t-tifel tiegħek ħajmut inti sa 18 sena. Qed tifhimni? Ġifieri illum il-ġurnata qed jibda jkollna claims u evidenzi illi xi ħaġa teżisti li tikkomunika mal-bniedem. Eżempju, mediums 95% minnhom niskrapjhom lem. Però hemm 5% minnhom illi tajbin, u tant huma tajbin illi meta CIA ma jkunx jistgħu jsibu eżempju bħal serial killer, ma jistgħux jaqbdu taf tiegħu, jirrikorru għandhom. Jieħdu fuq ix-xena tal-mewt u hekk, u dan jibda jgħidilhom tipo min jaħseb li jisibuhom. Issa, plassek Ir-Russi bdew għadik l-ewwel. Sorry? Ir-Russi bdew għadik l-ewwel. Il-mediums jom jizistu ħafna. Ma r-Russi l-ewwel ma użaw bħala weapon. Imma bħala weapon moderna kif ma x-xamanizmu ilu għaddej minn żmien ir-Redidians u daw l-affarijiet. Ma they weaponized it. Imma mhux użaw għal daw l-iskopijiet ta' gwerra, crimes u hekk. They followed. Nafx xettejt, imma bħala proċess ta' xaman ta' medium ilu eluf. Issa, mela, mbagħad kien hemm każijiet oħra l-huda huwa ekspert tagħhom li tifittex fuqhom Jim Tucker li għadu ħaj, tistgħu tikkuntattjaw, jekk tridu professur ġo Virginia l-Amerika, u Richard Stevenson li mitmilux. Daw għandhom eluf kbar ta' każijiet ta' tfal. Illi dawk se jaqbdu jaqgħu 15-il xahar sentej, jgħidilha inti m'intix il-mami tiegħi, jgħidha fejn il-mami tiegħi propja. Bħal kulhom moħra tgħid l-isma' x'intejt qalbi ħadd keddab bħal dik biex wellittek għamil 9 xhur tqala. Ma nirqodx billi ħabba se tgħid li hekk l-ewwel ftit kliem li alla bdejt taqgħad. Anyway, x'kien jibdew daw jispregaw ruħhom aħjar it-tfal u l-ġenituri allura jaslu f'punti li jgħidu isma' ħaniċċekkjaw daw it-tfal għandhom xi ħaġa ħażina mentally. U jmorru għanti l-psychologist u neuropsychologist, eccetera, eccetera, jibdew jinvestigaw, jibdew jisibu illi daw li qed jirrakkontaw il-ħajja ta' qabel u ma' min kienu. U jisibu l-evidenzi tagħhom vera, ġifieri per eżempju kien hemm tarbija. Ta' sentejn isma' jiena kont pilot fit-tieni gwerra dinjija. Kont pilot. U għajt f'dak il-post. Kien jisimni John, eżempju, fimt. Imorru jiċċekkjaw daw jisibu li vera. Ġifieri no joke, qed daw huma affarijiet jekk jidħol bnedem jindenja ruħu jerġa' flok joqgħod imeri u jgħid x'qed jgħid. Idħlu Google, iktbu past lives u jtella għalek mhux rikiet jivvintaħ jew bniedem għax irid jemmen hekk. Dawn huma neuroloġisti u professuri apposta fuq hekk. U s-sabiħ tagħhom daw li ħafna minnhom huma atej. Ġifieri ma jemnux. Imma qed jħallu l-akbar ġit l-umanità illi dik ix-xjenza din jiniżluha, din jiktbuha x'qed isibu. Skont Father Colin, għax għetlu Mirko għateju, ma bes Father Colin għal dak li ktar uħet li jemmen. Għax qed ifittex. Għax eżempju Einstein kien għallhom xi darba nixtieq naqbad l-Alla fil-ġnien. Tifhem, ix-xjenza x'inhi tagħmel, ix-xjenza tagħmel ħaġa. Ir-reliġjonijiet l-Alla bambinaw ħafna. Raġelek joħloq qed jarak ħin kollu ġod id-dinja, ix-xjenza qaltilhom isma' kemm għamiltu żgħira għal Alla, tafu kemm hu ikbar Alla, ħanidulkom naqa' kemm hu ikbar Alla. U qed jgħid ituhom id-dimensions tal-Alla. U d-dimensions tal-Alla huma li l-univers issa fih espanda 95 billion light years id-diameter tiegħu li jeżisti Alla l-univers żmien kollu 14 biljun sena. Alla mhux ħalaq id-dinja tagħna biss, għandek 2 trillion galaxies. Mux pjaneti 2 trillion ta' galaxies, biex bnidem jifemna għaxin najt. Li minna s-salem għawnek ħampalla wahda xin-numri, mux ħaj kwantifikom ħadd. Il-Milky Way ta' aħna ninsabu, pjaneta ta' għana tinsab fil-Milky Way. Mela l-pjaneta ta' għana daġa solar system. Li għanna 8 pjaneti minn jgħid 9. Issa. U għandek ix-xemx ta' id-dur ġon nofs. Issa. Għandek ix-xemx u 9 pjaneti jduru magħha. Fil-Milky Way tagħna fil-galaxy tagħna biss, aħna bejħutu ħan nikkalkulaw li hemm 400 biljun xemx, mhux pjaneti jew mura jew whatever, xmux. Ġek dawk ix-xmux ittihom 8 pjaneti magħhom, għamel 400 billion times 8. Jiġu 3200 billion. Sorry, x'qed ngħid? 3.2 trillion. 3.2 trillion jiġu dawk f'galaxy waħda. Issa, aqbad 3.2 trillion. Trillion biex bidem ikun jaf kemm hu. 1 million 6 zeros, 1 billion 9 zeros, trillion 12. Issa, aqbad 3.2 trillion planets u xmux. Times 2 trillion. Il-number, il-zeros li ħatamel. Ma jispiċċaw qatt. Dak huwa sa fej skopra l-Hubble teleskop. Għax issa bil-James Webb min jaf se niskopru. Mela, ix-xjenza qaltilhom isma'
l-reliġjużi kollha. Allura kemm għamiltu ħżajr, ħiel Alla intom. Alla tagħna ta' xjenza, taf kemm hu kbar. Taf kemm ħanejdulkom Alla wkoll kif jaħdem, għandkom il-gravità tiegħu u bdew ikejlu l-gravità tal-Alla. L-univers jaħdu li trid, illi meta twaddab xi ħaġa taqa'. U hemmhekk ġin Newton qalilna li qiegħda 10 meters per second. U mbagħad kejlu wkoll biex fountain joħroġ mix-xemx jilħaq id-dinja bi-speed of light. U għallulna isma' xjentisti mhux irreliġjużi. Għallulna taf li inti d-dawl meta tara inti jekk xi ħaġa dik qed titrevilja b'186,000 miles per second. Tista' immaġinaw dawn in-numri 186,000 per second. Miles, mhux kilometers, miles. Ġifieri x-xjenza mhix vera twaqt iż-żufiet ta' Balla, ix-xjenza tgħidlek Alla anzi kemm hu kbir meta qed nuri Alla. Dix xi ħaġa li ħolqot l-univers. Għax Alla x'inhu fir-reliġjon? Dak il-kreatur li ta' bidu għal kollox. Allura, inti ma taqqatx il-UFOs ma' dil-kuxjenza? Li jiena naqqat kollox ma' dil-kuxjenza, x'kollox ħareġ minn dil-creation. Issa kemmx UFOs, jekk hemmx beings iktar spirituali minna, jekk hemmx għadhom inqas minna, daw kollha ħarġu minn dan Alla kosmiku. Issa, meta bniedem imut, sewa ħad nistikjaw naqfu s-suġġett tal-mewt, tant hija l-option ta' xisir minnek, dik l-enerġija xisir minna vasta, li aqqas bis-silbem jista' jikkonċepixxi x'jista' jsir minnu. Ħantik eżempju. Jekk kollox inkarna ruħu, li nafu wasa bix-xjenza, sewa kollox reincarnation, ġifieri l-ġisem tiegħi ħajsir xi ħaġa oħra qabel kien xi ħaġa oħra, eċetera, eċetera. Bl-istess mod jekk tieħu naqa' kollox lura qabel ġie l-bniedem, l-intelligenza li kien hawn fil-ħajja, il-konoxxenza, dik kienet bil-forsi se teżisti jew fi pjanta, jew siġar, jew il-mammals li kien hemm available dak iż-żmien, jew il-ħut li kien hemm fl-ilma, jew il-reptiles, eċetera, eċetera. Ibqa' mur lura u mur fl-origins tal-pjaneta tagħna. Qed immorru 4.5 billion years ago. U l-pjaneta bdiet toħloq l-ewwel sinjali ta' ħajja, da sa fejn skoprejna s'issax, m'jafx qed niskopru. Li huma bakterja. Mela, l-atom li bħalissa li qed jagħmluni, l-enerġija li għandi li jiena nsejjaħ li l-nifsi riki, consciousness, spirit, ruħ sejħilha li trid. Jekk noħodha lura, nirriversja lura, dix darba kienet bakterja, għax dik biss kellha ċans tevolvi. Dik il-bakterja xi darba bdissir ħuta fl-oċeani. Mela riki xi darba u kull min qed jarani u forsi ħajtħak bija u whatever, xi darba fil-primordjal tiegħek inti l-unika availability li kellha l-ħajja biex tieħu ruħ fid-dinja tagħna hija ħut. U mbagħad il-ħuta bdiet titla' fuq l-art li jgħidu reptile. Xi darba kollha kemm aħna konna reptiles. Għax dik biss kien hemm għad-dispożizzjoni ħajja. U mbagħad meta l-ħajja fuq l-art splodew is-siġar, il-pjanti, beda jisplodi kull ħlejqa li tista' tisplodi, il-ħajja evolvit f'diversi mammals. U mbagħad faqqas il-bniedem 9 miljun sena ilu lejb. Li minnu ħarġu mbagħad il-fijaj tal-hominide jgħidulhom, ġifieri mill-bobun u ċ-ċimpanżi ħriġna aħna. Fejn nafu li ħriġna aħna? L-evoluzzjoni mhux kif jgħidu li meta mmur nintervista xi assis jew jgħidu li dika mhix pruvata u hija teorija, hija vera l-evoluzzjoni. L-evoluzzjoni mhux nafu li hija vera. Isseħħ qudiemna l-evoluzzjoni, issa ntik eżempju ta' evoluzzjoni. Mela, aħna bejn u bejn ċimpanżi bobun ċimpanżi, kull mem jifridni DNA speaking 1.4% biss. Ġifieri 98.6% tad-DNA tiegħi u tal-bobun ċimpanżi dej match. Issa. Ma differenza, Issa. Ġa tkellimt fuq għadi. Issa nitkellmu fuq għana biex jgħirġ 1.4% differenti biex xadin, il-bini ma rax xoloq u xamil. Tala fuq il-qamar, xadin ma rax fuq il-qamar. Issa. Mela, issa dik l-enerġija li għeda fil-bnedmin ta' bħalissa, di xi darba ma kellix l-option li tkun bnedmin, ma kellha tkun kollha ta' qabel. Issa, aħna nħobbu ngħidu fejn jidħol l-ispiritual ta' bnedmin għandu spiritu antik jew spiritu ġdid. Meta jkun bnedmin għandu spiritu antik, ġeneralment daħ jkun iħobb kollox u jara l-kreazzjoni f'kollox u l-imħabba f'kollox, ġifieri sempliċiment nimla jekk jaraħħa u ma jaffiġiex. Jekk eżempju jiena rajt asfur. ħaddieħor fil-liet jaraħ itirek, le ta' jinġogaġġa nagħmlu hekk sabiħ asfur. U ħaddieħor jitħassru le miskin ħalli ħajtir bħal minti liber u tmur fejn trid inti asfura fejn ma jistax imur fejn irid. Ħaddieħor jaraw irdien, ħafna minn nies għandhom fobja mill-irdien, jaffiġa jrid joqtolha. Jien miskina u irdiena ħalli għad ittejxu wkoll dik għandha l-familja tagħha, għandha ħajjita, eċetera, eċetera.
Allura għalfejn bniedem jasal ikun sensittiv anke l-wirdiena u nemla, asfur, siġra, karaħħanix fajmur saqija, u ħadd ieħor bil-kontra, kisser eqret waqtol kollox. Mhux l-istess bnedmin imma l-consciousness li tagħmlu b'differenti l-bniedem. Issa, biktar kemm bnedem ikun ilu l-enerġija tiegħu ġejja minn primordjal, dik is-sensittività jkun ġaba l-bniedem ma' raġuni waħda biss, għaliex hu fl-antik, meta bil-bniedem kadu ma jeżistix, jaf x'jiġifieri tkun wirdiena, xi darba kien wirdiena, jaf x'jiġifieri tkun kelb tiġri barra u trid taqdef għal rasek biex issib x'tixrob u x'tiekol. Allura inti f'dak il-kelb tara lilek innifsek somehow, f'dik il-wirdiena, f'dik iż-żunżan, f'dik in-naħla, f'dak l-asfur, f'dik il-pjanta, f'dik il-ħuta, tara lilek innifsek li xi darba fejn kontent. Issa, il-qoddim x'jiġri għadra mill-bniedem. Bħal kif bniedem jista' jara lilu nnifsu fil-passat, trudaw l-affarijiet, sewwa, għaliex aħna ħriġna minnhom l-ekosistema, l-evoluzzjoni aħna ħriġna minn ġo dawn l-affarijiet, aħna xi darba ħan evolvu f'dak li qed jevolvi il-proċess tal-universu, fiex jevolvi l-univers at the end of the day. F'celestial bodies jgħidulhom. Issa, daw qed niktibhom fil-ktieb li ħa noħroġ ġdid. Mhux ħa nispjegahha għax ħadd ma ħajfhem xejn minn is-salim. Imma il-passat bniedem jista' jużah il-crescendo tal-enerġija tiegħu, tal-etims tiegħu kif waslu fi bniedem. Fil-fatt meta bniedem ikun qiegħed taħt ħipnożi, ġieli kien hemm każijiet rari illi hu ma jarax lilu nnifsu fi bniedem imma f'annimal. Mhux ċajta, ġifieri da, meta jkun taħt ħipnożi mhux jgħidhom isma' kont bniedem ta' il-fejsen ilu. Laqqas tant imur lura li jara lilu nnifsu f'annimal. Issa. Għatam minn ikun li tiqis lilu bħala għattus jew kelb. Isma' ħanejdlek ħaġa, ħafna erfiet quddiem għajnejn aħna ma nifhmuhx. Eżempju aħna ġieli ngħidu isma' dak il-bnedem jisu ħanżir li bes il-ħwejjeġ, jew jisu xadina li bes il-ħwejjeġ. Ngħiduha l-kelma aħna. Ma nkunux qed nifhmu għalfejn għaliex il-manjier u l-behavior ta' dak il-bniedem tkun għadhom annimaleski kif jaġixxi mat-tfal mal-mara fis-soċjetà jew mar-raġel jew mommu missieru, tant ikun għadu low level of education, low level of manners, low level of consciousness, illi litteralment inti xxebħu ma' annimal li bes il-ħwejjeġ, xadina li bsa l-ħwejjeġ. Emmin biex jiċċajta meta ġeneraw xi kazzata fuq is-social media ngħidu x'ma ħriġniex mix-xadini. Il-għala, iġi dal-er fil-qoddimna jkun ħin kollu, aħna ma nifmuhomx imma daw it-tip ta' klim. Għalhekk l-erf jgħidu l-erf jgħid ħin kollu qudiem għajnejk, sta għalik kemm int kapaċi pick it up. Issa. L-opinjoni tiegħi mill-dak kollu li sissa ġejt intaċ miegħu fejn tidħol il-ħajja wara l-mewt, ma jispiċċa xejn mill-bniedem. U jien personali kelli esperjenzi, imma bekk ma noddomx għaliex l-esperjenzi ta' bniedem jistgħu jkunu taħt il-fattur. Jista' jkunu kondizzjoni psikoloġiċi, jista' jkunu kondizzjonijiet ta' stress, jista' jkunu kondizzjoni ta' ansjetà, ta' psychosis, ta' skrizofrenja, allura jiena dawk ma nidħolx fihom. Imma meta tara daw it-tip ta' każijiet u nħeġġiġkom taraw daw it-tip ta' każijiet sewwa, fejn int għandek nies illi daw ma' clinically dead. Damu 30 minuta, damu sija. U reġaw ġew lura, dak kumbat hemm il-wejt fuqhom għalfejn da mhix jirrakkontahom l-okriki, da jirrakkontahom l-oktobba, xjentisti, psychologist, neurologist, daw il-kasraw b'għajnejhom eżaminaw qed jaqsmuh magħna. Issa, il-bniedem minn dejjem kellu jisu dik l-intuition fih in-notion illi aħna ma nispiċċawx. Eżempju l-Eġizzjani tal-antik kienu l-allat tagħhom kif kienu jagħmluhom. Bniedem imma mbagħad bras ta' kelb, jew bras ta' ċerva, jew bras ta' whatever. Għax huma kienu jaħsbu li fih għandna spiritu ta' annimal. Titmuraw, tintaqa' ma' dak u jiżinlek qalbehu. X'inhuwa? Tintaqa' ma' nubis. Imma l-allat tagħhom kollha kienu jagħmluhom figura ta' ġisem umana, imma mbagħad għax huma kienu jaħsbu li dak l-ispirtu għandu spiritu eżempju ta' asfur. Tal-wisdom eżempju. Ġifieri il-bniedem kellu minn dejjem daw l-intuitions, minn dejjem mill-antik remot, imma ma kellu xi xjenza biex jifhimhom. Issa, eżempju, 2500 sena ilu da ġara fejn jidħol l-etim. Kien hemm bniedem Leucippus. U il-disċiplu tiegħu kien Demokritus. U da Leucippus u Demokritus flimkien skoprew illi kollox huwa maħluq minn sustanza, minn substance illi ma tista' tkissirha b'xejn. U sejħula atoma dak iż-żmien huma. Ix-xettiċi ta' dak iż-żmien, ix-xjenzati ta' dak iż-żmien, ir-reliġjużi ta' dak iż-żmien qalulhom wi, x'intom tgħidu? Ir-reliġjużi qalulhom l-istess kliem li għadek tisma' llum. Aħna Alla ħalaqna. Ix-xjenzati qalulhom isma' dawn huma biss
paroli fil-vojt ma nkom ebda evidenza tagħhom, kollox baqa' hekk. Sakemm fin-1917 ġie Rutherford. Ornexxielu jibda jaqsam l-atomu u mbagħad wara Einstein. Issa, dan mbagħad skoprejna aħna li Democritus miskin 2500 sena ilu kellu raġun biex ibih. Imma ma kellux ix-xjenza available. Issa, imma opinjoni aħna wasalna f'punt illi biex oġġett jiġi scientific xirid, l-ewwel irid ikollok happening, xi ħaġa tiġri. U mbagħad titosservaħħa inti, u mbagħad tittifhem il-surpluses ta' x'inhu jiġri, u mbagħad dik tiġi xjenza. Sissa wasalna aħna f'dal proċess, mela il-mewt qiegħda sseħħ għax isseħħ il-kulħadd, mela l-happening qed iseħħ. Li nies jiġu mill-mewt lura jirrakkontaw x'ġara qed iseħħ, ma dak huwa l-happening, ix-xjentisti u t-tobba qegħdin josservaw illum il-ġurnata biex xjenza, dawn l-affarijiet jiġu observed, u qegħdin inkejluhom somehow bil-tools li għandna sissa. Imma għadna m'għandniex the right tools in my opinion biex intuwa l-full stop dil-ħaġa. Fimt biex ngħidu ismara di żgur. Bħal kif kien ġie Newton u taħħal full stop il-gravità. Il-gravità kienet hemm minn dejjem minn il-Big Bang. Minn dejjem kull ma kien jaqaf id-dinja jinġibet l-isfel, imma min kien jgħaddilu minn moħħu. Xorta ma jemminx Mirko, żgur. Imma Mirko issa nitkellmu miegħu. Imma tifhem, ġifieri inti min kien jgħaddilu minn moħħu ma dik il-gravità qiegħda 10 meters per second. Kieku xaħat pereżempju jtieħel full stop li hemm isma' afterlife wara x'ismu Mirko jgħidu li hemmx. Jemmen ikollok Mirko bniedem xjentifiku għax jekk ħajkollok ix-xjenza ħajemmina. Mirko ma jemminhomx għax m'għandux ix-xjenza s'issa li tgħidlu ismara 1 + 1 2. Dik li m'għandux Mirko. Qed tifhem? X'imkien qiegħda imma. Qiegħda, għax la hemm il-mewt hemm il-ħajja, la hemm il-ħajja u l-mewt combined flimkien, hemm li jkun tagħhom x'imkien, fimt? Fid-dinja, fit-taw, u f'kull ħaġa hemm regola li ma jseħħ raba ħadd. Everything depends on each other. Dak li huwa yin yang. Jew cosmic taw. Ġifieri, id-dawl jeżisti għax hemm id-lam. Il-happiness taf bija inti għax ximkien xi darba ħassejt idwejjaq. Kieku inti għax dejjem happy, għastaf li hemm idwejjaq. U mela għastaf li inti happy. Qed tifhem għax ngħidlek, kull ħaġa inti taf bija għandek xi ħaġa kontrobilanċ tagħha. Hemm xi ħaġa li qed tikkuntrasta l-oppost. Żewġ opposti joħolqu dak li aħna nesperjenzaw f'ħajjitna. Taf bl-imħabba x'imkien inti ħassejt l-odju, l-mibeda jew il-whatever. Issa, la hemm il-ħajja, hemm il-mewt. Dawn x'intħabbathom flimkien, x'intasarhom, ħajħroġ li jkun tagħhom. Li jkun tagħhom huwa dak li aħna nsejħulu l-għaldila. Issa jien nista' nibqa' nparla minn hawn sada filgħodu. Għax dawn l-affarijiet jaħdmu hekk, jekk bniedem kellu b'somehow xi esperjenza simili li kelli jiena. All right, eżempju ħafna nurses u din nixtieq li meta jismani nurses jaħdem f'dat departiment they come forward. Nis li jaħdmu fid-dipartiment fejn in-nies qegħdin imutu l-aħħar bħal palliativ u hekk. Iseħħ fenomenu komuni ħafna daw jibdew fl-aħħar li waslu biex imutu. Jibdew jgħidu nies li jkunu deceased. Ġifieri jiena qed immut. Sew eżempju qed wasalt flejn l-aħħar tiegħi. Qed immutu nibda ngħajat jiena lin-nannu tiegħi li ilu mejjed 24 sena. U nibda ngħidlu nan. ħadd jieħu jibda jgħidu da tħawwat, issa ħafna minn nies jgħidu tħawwat. Imma llum qed jiskopru li daw qed jiġu daw id-deceased person biex il-ġerni tagħhom minn x'ħin jinqalgħu mill-body tagħhom għal biex jidħlu l-għaldila tkun akkompanjata magħhom. Fimt biex huma jkollhom bħalisu gwida magħhom. Issa daw qed jiġu studjati wkoll l-ispla daw it-tip ta' każijiet il għaliex bniedem meta qed jaslu fl-aħħar ta' ħajjithom kollha din jibdew isemmu nies li jkunhom mejtin 30 sena, 40 sena, eċetera, eċetera, fil-jew 10 snin jkunu ma mietu. Ġda mux jibdew jgħidu ċaw lilek li jgħetemmek tarum, jew lili, imma jibdew jitkellmu huma ma' nies li ġamietu familjari tagħhom jew nies li kienu jħobbu ħafna, li ġew għalihom biex jippikjawhom biex jieħduhom. Daw nixtieq li nies li jaħdmu l-isptar u daw il-każijiet jarawhom, tkellmu ma tibqgħux toqdu lura, tibqgħux tistħu biex sejħdulkom imġenelhom ix-xjenza kibret għalhekk ix-xjenza tikber għax nies bħal daw they come forward, jibdew jaraw li huma komuni daw il-każijiet għal jibdew jieħdu l-attenzjoni biex jibdew jistudjawhom. Hemm sustanza li jirħija l-bniedem meta pereżempju jkun wasal biex imut jew ġeneralment meta jkun tuħtaras. U jirħi dis-sustanza fejn jipproġektja ħafna affarijiet differenti se jgħidulna Mirko. Jekk insibu nibgħatilek. Smajt biha apparentament. Smajt biha? Ġieli kienet anke għall-beħ. Ejja. Xi letteralment iġibuha mill-ġisem tal-bniedem tiswa eluf, ġifieri
fuq il-black market u d-dark web tista' tixtriha. Tista' tixtriha. Ifimni, il-ġurnata kollox għaw tista' xi kidneys bil-black market. Hallucinogenic tad-doluri, ġifieri. X'inhuwa? Hallucinogenic tad-doluri. Hemm xi ħaġa simili tagħha. Imma daw l-affarijiet li nsemmina mhux hallucination sew, daw jiġru b'mod naturali. Jiena dawk l-affarijiet ma ntihomx xwejt, ħankellimkom onestament. Da mill-bniedem, da. M'għandux jaqsam minn inti qed tagħmel qed iddaħħal xi ħaġa ġo fiżika. Le, ma tiddaħħal xejn di hija xi ħaġa li hija l-ġisem. Li Hija naturali. meta tmut Meta tmut. jipproduċi dis-sostanza. Anyway, mhux se nidħol fija għax jiena la ma nkunx naf fuqha mhux ħanagħmel. Għalhekk psychedelics. Jien ma naqbil ma sajja din ngħidilek f'kull podcast jien ma naqbilx ma' drogi. U ma naqbilx li bniedem biex jenħensjar u għandu jieħu xi sostanza. Dawn l-affarijiet jiġru b'mod naturali, imma opinjoni jew inkella jkun babas xi ħaġa għal xejn. Jekk noqogħdu ġod il-kamra sawa biss, il-kamra biss ħankunu nafu. Jekk forsi ħammur jien naf fejn għandu l-apparat hemm Mirko. L-apparat il-lost jem teknoloġija. Ma tmur f'sensik hemmhekk taraħ l-apparat biex tifhem, ma tmurx stonjat u daħna Forsi mejjed. biex immur hemmhekk. Għandi bżonn xi Mur ħaġa daħna oħra. mejjed biex tifhem l-apparat. M'hemmx għalfejn tkun daħla mejjed, inti dak li minn aspett ismani, jekk inti ta' mhux qed insammu coke, crack jew xorb alkoholiku, aħna qed insemmu isma' hemm daw is-sustanzi li isma' jekk toħodhom Mhux kif trip, suppost. l-effett ta' trip jagħmlulek daw. Imma skont xi trip. Da mhux qed nittekelmu qed neħdu Qed jagħmlu għaxtu. l-alteration ġo moħħok daw li mhijiex fin-natural tiegħek. Eħdem. Qed toħodhom biex Edha tenħensjom bil-tim, dawn edha. l-affarijiet. L-argument ta' Sajano li inti eżempju il-ġisem nafu li jipproduċi DMT. Eħe. Issa jekk inti jekk għandek overproduction ta' DMT u inti actually tieħu l-ayahuasca hija l-istess ħaġa. Eżatt. Ċili l-argumentu li forsi daw l-esperjenzi huma frott ta' dak il-kimika li jerħi l-ġisem biex jgħinek biex tmut li huwa hallucinogenic. Issiba comfort. Jirnexxilu jmut, hemm min dik il-kimika jirrelease jew jerġa' jiġi lura. Nifmu l-kunċett tiegħek imma allura daw, edu jekk kienet kimika, pjur kif qed tgħidu intom kimika m'hemm xejn minn dak kollu li ngħid f'sija. Allura bħal dal-każ sewwa illi bniedem jgħid l-isptar. Miet. L-oħra ħabtet in-naħa l-oħra tal-Amerika. Diqqalt lu ismejdulhom sorlhom il-miżi kiex għal jasam il-kimika, daw għax samħaw kien hemm telepati. Dik li fil-quantum entanglement hija ġustifikata llum il-ġurnata. Studju li jsir imma jieħdu consideration ta' eżempju hemm 10 pazjenti. Anka min jgħid oxxata tremenda jikkonsidraw bħala forsi da għalina. Mela hemm l-American Psychology ħarġu b'rapport iwa. U jgħidlek li 10% tal-population daw l-affarijiet jgħaddu minnhom jesperjenzawhom tul ħajjithom kien jew ieħor, żgur. Issa, il-problema ta' daw l-affarijiet hija ħaġa illi dal-istudju għadu jibda. Għax 50 sena fl-istorja tal-bem huma xejn. Għadek inti infantili fl-istorja tagħha, anzi f'50 sena jien narhom imsiken daw għamlu vera passi ta' ġgant. L-istudju kien minn dejjem u ilu għaddej minn dejjem. Ilu għaddej minn ħafna. Minn ħafna ma qabel bniedem kif nafu issa. Xiġifieri. Il-bniedem ġie enhanced minn natura awtomatika. Hija mhux prodott tan-natura ovvja. Natura tiddeċidi meta tenħensjaħ jew le. Bħal x'kien trid eżempju. Imma meta bniedem kien jitrippja fuq il-mushrooms u għalih ħollu seġin u il-post huwa isbaħ minnhom fil-verità. Jekk inti xi drug addict. Imma tripp huwa frott l-immaġinazzjoni m'għandux jaqsam ma' xjenza, ma kif idħaltuh ma' xjenza frott l-immaġinazzjoni, jekk mhux science. L-immaġinazzjoni. Mela x'inhu hekk inti ħadd mushroom biex titrippja. Inti qed tara, ismani, jiena inti qbad lejn. U bqajt fuq dik il-lejn. Jien ma bqajtx fuq dik il-lejn, jiena mort fuq din-lejn, fuq din-lejn, fuq il-lejn l-oħra. Jien ma ġo moħħok mort, kollox ġo moħħok għamiltu. Inti fuq l-istudju tiegħek qed ngħidlek, inti qbad din-lejn inti. U bqajt sejjer fuq din-lejn. Issa jiena qbad din-lejn, qbad l-oħra, qbad ħafna lejns u mort lura wkoll. Għax jiena qatt ma għamil tisma' that definite answer, però hemm xi ħaġa. Hemm xi ħaġa li hija fil-konxju li kollox huma qut, all right? U il-psychedelics hemm ċans li jisma' nistgħu mmorru ġo dal-post aħna, nistgħu mmorru mingħajr ma mmutu ġo dal-post.
Alright? Imma xi ħaġa hemm stages li inti qed tara minn l-aspett isma' mid-daqshekk pum morġed il-post inti qed tara kollox u li hemm stages tagħha ħaġa, hemm stages kif. Hemm stages l-ewwel parti hija il-parti tal-comfort. Alright li jaf li inti forsi taraħħa inna f'20 siegħa, imma fil-verità tkun nofsija 3/4 il-ħaġa. Fimt imma dik l-esperjenza tant kemm tkun twila li inti qed tagħmel kif naqbad ngħidlek tip ta' pre-download għal fejn sejjer. Fimt xerid ngħidlek tkun comfort il-ħaġa tant kemm tkun comfort li jien meta ġejt lura minna di kom bniedem differenti, ju. Għalla, ħares mill-aspett tal-ħajja differenti. Daw il-nis tiġew lura. Jiena m'għandix biża l-immut, għandi biża x'ħanħalli warajja. Imma żomna. Il-biċċa li daw in-nies li jiġu lura minn year experience, daw mhux jirrakkontaw sma kemm ħassejtni seren u daqshekk, daw jirrakkontaw ithom informazzjoni. Illa għandek stages dil. Ġifier mhix xi ħaġa ta' feeling, dil ħaġa ta' sensation kif tiddeskrivija, hija actual happening, actual future things li ħajġru bħal dik li għall-isma t-tifel dijak, sorry ngħidlek, ħadd titilfu sa 18 sena, kan għandu 10 snin di, ibis tafa dil-istorja magħha nfisha, ħedi xi tivvinta. Li forsi tista' taqqat il-ġiex ideat, għax inti fil-bidu għat eżempju ma temminx b'95% tal-mediums, imma u daw ilhom minn dejjem forma ta' xaman. Imma hemm ħafna ritwali xamanisti li jieħdu hallucinogenics biex actually jikkomunikaw mad-dinja tal-ispiriti. Ma again, dawk ikollhom affarijiet li huma premonitions jintaqgħu ma' dak ma isomx bħala xamani biex ħan ċara dimjak. Daw ix-xamani li qed inti li nafax qed tgħid inti sewa, dak bħalhom hemm yogis l-Indja ħafna mifquwa yogis u gurus, dawk fake, kollha fake ikunu ġi xaman illi da biex jidħol in kontakt mal-ispirit irid jieħu xi f'doża ta' xi ħaġa. Skrapja. U xe, ma jaħdmux hekk l-affarijiet jaħsar fl-spiritual realm. Jaqbad dak l-argument, titespandi fuq. Mela ħan espandilek fuq. Dik il-vudu l-Afrika. Għandek imma u x'inhu l-vudu tal-Afrika? Jużaw trap mill-Adam li huwa poisonous li joħroq ċertu kimika li aħna mhux qed nitkellmu fuq dal-affarijiet. Aħna qed nitkellmu fuq herbs li huma naturali. Herbs li jedin hemmhekk da bħal meta għandek cheat ġoloba isma' tista' tisfrutta dik, tista' tuża, tista' tagħmel ikollok awakening bija ta' Kristu. Sajan dawn l-affarijiet kollha they are happening within your mind imma x'qed tiblaħħom u toħodhom. Daw l-esperjenza near experience qed imorru beyond l-intent tiegħek qed jaqbżu l-limiti umani ħasra li bniedem ikkomunika ma' xi ħadd mejjed ieħor li jgħid 100,000 kilometru l-bot għall-argument, mhix xi ħaġa li għax blajt pirimla għamilta, jew ħadd sustanza għamilta, dik mietet minnaw, paħu ħabat ix-xogħol. Issa, dik ix-xjenza qed tipprova tifhem daw is-psychedelics hekk mhux kulħadd jaf bihom, kulħadd jaf l-effetti tagħhom x'ikunu fuq il-moħħ, jien ma nissuġġerihom x'in-nies għax ma żmien ħajt iġu nazzi qed tbabsu ma dawn l-affarijiet samlu li tridu. Tinkellem responsabilta u min qed joqgħod jissuġġerihom dawn l-affarijiet jagħmel żball kbir. Ma nissuġġerixxi xejn. Għax daw qed tilagħbu man-nar. Inti ma tistax tinġekti affarijiet ġofik biex tieħu baż spirituali, nsejħulu spirituali biex tħossok affarijiet tal-għaldila, imma huma frott pure li minn moħħ tiegħek ġej, dak hekk meċ toltera l-ispiritualità. L-ispiritualità trid toltera l-ispiritualità, aħdem fuq hekk innifsek vera bid-disciplina u l-ispiritualità. Mela tinġektja minn dik ħatasal imkien anyway dak is-sar bnedem tal by experience ikollu. Il-biċċa dek, il-mewt, il-bniedem meċ jifhimha. Għax il-mewt qed jaraħħa bħala xi ħaġa di final line. Issa kull mija l-mewt u di l-ħaġa importanti li bdem jifhimha hija di. Inti twilit. Mother Nature qaltlek isma' hi ħanti klon ta' daw l-atoms li se jaħdu l-body tiegħek. In actual truth jiġri hekk. Mother Nature twilit tint isma' għandek daw il-bunch of atoms ħajsejħu kif dil-ħajja. Issa affarik tajtek il-karozza. Però l-karozza, il-body tiegħi, jekk jien ħanħallih ma tħol għadġofiħ li starti għadċavetta u nibda nafas il-gas u ntiħ il-fels biex naqla, ħajkun ġisem mejjet, bla jużu. Ir-ruħ, il-consciousness, sejħla li trid, daw l-affarijiet li inti qed issemmi kif tifhimhom inti fil-dinja tiegħek u mirgu kifhimhom fid-dinja tiegħu. Huma l-ispirit, huma l-uman, huma l-consciousness illi dak il-body imbagħad inti ħadd tara x'se tagħmel bih f'ħajtek. Issa, bil-karozza inti x'inqlajt bil-fers tista' tagħmel ħafna affarijiet. Tista' tara xieħa għaddejja bil-mod tgħidli smitla ħanaqtak fejn toqgħod. Tista' tara xieħa u ttajjara. Tista' tkun għaddej tara kelb bil-kemm jiflaħ jimxi u tgħidlu isma' ħawaqaf niftaħ il-bibantella u nieħdu għand vet. Jew inkella tista' ttajru kif tkun jagħtem.
Tista' inti bil-karozza tiegħek sewa tmur drive tranquilla u tista' tmur tagħmel hold up. Il-karozza dejjem hija l-body li mother nature tagħtek. L-ispirtu ta' ġo fih il-bniedem il-konoxxenza, ġifieri dak id-driver il-karozza fejn joħodha, dak huwa il-konoxxenza tal-bniedem, l-ispirit tiegħu se jaħdu li trid. Issa meta bniedem jasal biex imut jiġri hekk. Immaġinak inti kellek car accident bil-karozza u kissirta ġibta taw tal-lost. Ġifieri dak huwa meta l-body jew ikollu letteralment accident, jew jimrat u jasal fi-stat li jista' spiċċa. Inti x'tagħmel? Inti ma tinfaqax tibki hopefully għal karozza u t-tikrasek, imma tgħid isma' li sawa għamlet qdietni, twadda bem tmur għand dealer ieħor jew karozza u tixtri oħra. X'tagħmel? Toħroġ minn ġew waħda, you exit the body, you exit the car u terġa' tidħol ġo karozza oħra biex tkompli l-vjaġġ tiegħek. Biex tkompli l-ħajja tiegħek. Issa il-bniedem meta jmut ma jagħmel xejn iktar minn hekk. Għalhekk fil-bidu ftaħt il-bniedem irid jifhem l-ewwel what it is to die. Mhijiex biża, mhijiex xi ħaġa li bniedem għandu bżonn xi ħaġa ta' barra minn hawn to help himself. Għandek bżonn xejn, you just exiting the body to enter into a new creature, that's all. That's all. L-enerġija m'għandix bżonn xi ħadd jiggwidaħħal hemm jew l-ewwel fej. Għax l-enerġija jisu inti għandek l-oċean, kollu baħar. L-oċean xieħol u l-oċean. Tar tal-ilma. Jekk kol taqbad tar kollha u tisseparhom, l-oċean ma jibqax oċean, ma jiġu drops kull imkien. Issa x'tagħmel ix-xita? Ix-xemx ittella l-ilma l fuq. Jiġi gass tqil, meta jaqbad jitqal ħafna dak il-gass ma jkunx jifla iktar u l-gravità bum tiġbdu l-isfel. U nieżel dak il-gass jinqaleb fil-ma. Hekk tiġi x-xita x'in insaħsbu li hu ilma dak ikun gass tqil. U nieżel jiġi xita, pum. U dak ix-xita aħna ġbarnija u xrobta. Mela, ifhem il-kunċett, mela darba dik il-qatr ilma senilu kienet fl-oċean. Telat kienet bidlet l-istatus tagħha u saret gass. Bidlet l-istatus tagħha u nieżla saret rain. Xrobta, di moment dik il-qatr ilma daħlet ġo ħalqi, saret issa human body riki. Saret dem, whatever, mort nagħmel toilet lada jiena u telqet fid-dranaġġ. Jew ħarġet mal-araq. Dak id-dranaġġ li spiċċa fil-baħar. Mela, f'dak il-baħar imma mhuwiex vojt, f'dik l-enerġija, f'dak ir-ruħ, imma hemm il-ħut, hemm il-ħaxix jgħix, hemm il-ħlejjaq. Ġifieri meta r-ruħ tidħol f'body dik it-tiny drop tinqala mill-kunċett eter mill-eternità u daħlet f'ġisem biex tinkarna ruħha, biex timmanifesta ruħha, x'kien tmut mhux se tispiċċem bħal dik il-qatr li ma xkun ħarġet minn ġismek ma spiċċax hemm imma reġgħet saret xi ħaġa oħra. Issa, meta ruħ terġa' tmut, meta bniem imqut, ir-ruħ toħroġ u tmur f'dak it-totalità ta' kollox. Li kien fil-bidu ma jfissirx hemmhekk qiegħed void, m'hemm xejn, emptiness, u wasa fejn ta' fin dik il-qatr ilma waqt li qiegħda f'ġismi. U not li ħatu qottejt min jaf għasfur, għax issa ġisem ta' rikieda, trid tistenna l-proċess illi diġi darba toħroġ minni u dak li ma jixorbu għasfur she will know what it feels like to be a bird. Mirko, rrid tgħid xi ħaġa. Ma għandek element ta' fidi fiha. X'inhuwa? Dal-argument. Le, ma dan għandu fidi fiha għax it's science. Le, fidi eżin. Għax jiena nifhem għalfejn l-atomi jiġu riċiklati. Aha. Però bl-istess argument, allura il-consciousness tiegħek titfarrak f'għexieren ta' aluf ta' consciousness oħra u biċċa saret il-wirdien, il-bit, il-dudu, għallu. Le, dawk l-etim siġrilhom hekk. Allora il-consciousness qed tissepara inti mill-fatt. Iwa, żgħar, proset. Fil-fatt illum ix-xjenza x'indunat ix-xjenza qabel konna naħsbu li the brain creates consciousness. Ġifieri neurons iħabtu ma' xulxin, dawk il-mid billion ta' neurons iħabtu xulxin, bejnietom hemm il-microtubes jgħidulhom, kienu jaħsbu li huma hemmhekk hemm il-konoxxenza. Dak kien jaħsibha di min irrifittex fuq li huwa bravissimu huwa Sir Roger Penrose. Il-film dak il-film Inception ta' Leonardo DiCaprio, ma nafx wara krajtuh x'kontu, li bda jinżel ġoħol ma vera film kompless u tqil. Dak għamel ktib tiegħu ħadu eżempju minn da ta' Roger Penrose. Issa. Roger Penrose mhux x'ismu l-fiżiku. Dak. Dak Roger Penrose, dak kien ċettiku. Sewa, issa, dak kien jaħseb illi the brain creates the consciousness. U kien jaħseb illi aħna għandna neurons. Fej jaħbtu bejnietom hemm microtubes jgħidulhom. Ma kontx naħbi għalli li dejjem smajtu fuq argumenti ta' gravità u ma jien naf kollox u mhux intom. Niċċajta. Hemm l-idea eżempju. Ħan komplielu ħalli ma nfottilux. Issa dak kien jaħseb qabel illi bejn in-neurons aħna hemm microtubes jgħidulhom illi fihom tirrisjedi l-konoxxenza tal-bniedem. Issa,
X-xjenza issa biħ tagħhom għal dej correct themselves ma jsibux affarijiet. Issa the latest theory hija illi mhux the brain creates consciousness, imma brain and consciousness they are working together issa. Collaboration, they are now in collaboration. Kif fil-verità? Ma żewġ dipartimenti differenti. Imma, żomm, ħantik eżempju xedin b'mod sempliċi xettejt. Jiena tarawni singular human body, Ricky. Imma jiena għandi żewġ tikliewi wara. Għandi qalb hawnhekk, għandi l-moħħ hawnhekk, għandi il-gerżuma niżaw hawnhekk għandi stonku, hawnhekk għandi il-vini għaddejjin, l-arterji. Issa, immaġin il-bniem qed jirraġuna sfortunatament f'dal każijiet, il-kilwa jisab bnidem wieħed. U wieħed tgħid il-kilwa jinħajja jiena m'għandi bżonn xejn, waħdi nispiċċa mmut. Li ma tafx il-kilwa illi qiegħda teżisti to start with għax qiegħda ġodha l-komplessità kollha ta' human body. Ġifieri human body tiegħi mingħajr il-kliwi jiena mmut. Ifmuha. Però il-kliwi mingħajr il-body imutu wkoll. So we need each other. Ġifieri l-organu aħna għandna mingħajr xi 79 organs aħna. Minar qalb jien, dek naqla qalbi jien, minn barra tibqa' body. Mhux hekk, Ricky, ma jinbidillu xejn, imma mut. Jekk naqla l-istonku, immut. Issa, f'dal każ, il-brain u l-konoxxenza entangled, they create each other, imma waħdu da ma jistawx, huma entangled. Tifhem? Fejn ġejja l-konoxxenza. Issa l-konoxxenza li hija fil-krili ġejdula ir-ruħ, imirku jekk tistaqsini iktar saqsi tox tinkwieta. Jekk li jgħidula r-ruħ jew l-ispirit jew hekk ħan nispjegalek minn fejn ġej ħammulek qabel il-Big Bang. Tajjeb? Issa, però ħan nispjega tal-ġisem mela. Issa bħal kif jiena maħluq minn daw is-79 body parts to create one Ricky, intom meta taraw lili, ma taqdux tgħiduli aw kilwa, aw sieq, aw vina, aw arterja, issa jħu li Ricky. Komplut. Imma, I exist as a singularity bħala body għax maħluq minn daw il-ħafna parts. Mela dimeni immi il-ħafna parts ta' ġofija creates the one. Jien, Ricky. Issa, dal-kunċett it-tespandiħ fuq il-kunċett ta' Alla u l-univers. Ġifieri, l-univers jeżisti, mhux bil-pjaneta tagħna biss, kieku mhux ma nsejħulux univers. Ikun sejħulu l-planet tagħna biss. Imma universe għaliex hemm ħafna celestial bodies li huma il-pjaneti li naraw il-qmura, l-asteroids, dawn l-affarijiet kollha. Issa, mur reġġa kollox lura u mur qabel il-Big Bang. Dik hija l-aħjar teorija li għandna sissa u issa dal-aħħar 10 snin ħarġu bil-Big Bounce jgħidula. Issa l-Big Bounce hija simili tal-Big Bang, imma il-Big Bang għandha gdi. Ġifieri il-Big Bang ma kien hemm xejn qatt. U out of nothing, boom, sploda kollox. Il-Big Bounce tgħidlek illi every now and then inti meta l-univers beda minn hawn shrink jagħmel hawn ma sejjer għal ġo univers ieħor, allura qed jagħmel ħin kollu dik il-Big Bounce. Issa. Mur kollox lura u għandek empty space. A dark place. Xej, ma tista' tara xex m'hemmx light ġo fih, m'hemmx atomi, m'hemmx dawl xej. Mela you have an empty body. Sek għandek body inti imma bla ruħ, bla nifs biex niftiemu. Issa, biex ġismi jena jibda jagħmel użu u jissir konxju bih innifsu li għandek ġisem to start with, jien rrid li ġi aware consciousness, rrid tħolli l-konoxxenza biex jien ġi aware to start with. Ġifieri il-body nistgħu nkunu 3 bodies għaw aħna. Nibqgħu hawnhekk taqla l-konoxxenza minn ġofina jista' jgħaddi 100,000 sena. Aħna 3 għaw nkunu qed neżistu għażik għax ma nafux bina nfusna. Mela Alla jidħolaw. 14 billion years ago, sewa, isu seħ l-ewwel konċepiment. Alla biex niftehmu f'dal-każ ħan seħħulu fil-maskil kien il-penetration b'mod reduċit ħalli jifhimni bniedem il-penis tar-raġel. L-univers huwa l-female f'dal-każ il-womb. L-univers x'jagħmel jekk tinnutaħ? Ħin kollu pregnant. Ħin kollu joħloq supernovas ġodda, xmux ġodda, ħlejja ġodda, kreaturi ġodda, ħin kollu pregnant l-università, ħin kollu pregnant, ħin kollu jikreja, ħin kollu joħloq. Imma l-penetration kella tkun, dali aħna sissaħna għax ma nistawx nifmu xidija dil-universal consciousness, allura waqqajnija taħt Alla. Li hija l-enerġija kozmika biex niftiemu. Issa, mela meta di daħlet l-univers tagħna, dik li mbagħad aħna ngħidu l-Big Bang jew il-Big Bounce, hemmhekk Alla bum, għamel il-fertilization
misma l-bajda, paħ, u sploda kollox. Issa, il-fertilization kif taħdem inti għandek sperma, u daħlet. Wara ftit sigħat da jibda biex jibda jinħoloq il-fetu jgħidulu żgħir ħafna fl-ewwel xahar, ma jkunx raġel fl-ewwel xahar, l-univers fl-ewwel 380 miljun sena kien għadu biss għaddej bl-inflazzjoni tiegħu. Issa, wara biljuni u biljuni ta' snin beda jimmatura l-univers illi jista' jibda jikkrea ħajja iktar satil. Għalhekk aħna ġejna issa ngħixu ma ġejniex ngħixu 10 biljun sena ilu, għaliex ma stajniex. Nevolvax kien iktar l-univers kien jaħraq ħafna biex niftiehmu, issa kkulja qed jikkulja iktar. Issa, però grazzi għax-xjenza aħna nafu qed jespandi. Mela għadu qed jinfirex dal-cosmic pregnancy għaddejja. Issa, il-bużillista da kollu u diffiċli ħafna li dil-bnem jifhimha hija illi u jara li l-nifsu l-bniedem bħala bniedem, ġifiri jek tgħid li int min intrik. Jien ngħidlek Riki, awtomatikament Riki għalija dal-body. U hemm jibilgħu il-bniedem li ma jifhemha qatt. Jien jekk tgħid li vera int min int, jekk tgħid int min int. Jien ngħidlek jiena l-assolut. L-assolut mhux b'mod ta' ego imma kif jifhimha l-bniedem, jiena qatt ma nassoċja li l-nifsi ma' Riki. Il-messija. Tajjeb. Tini 200 euro, ħantella kejja. Essa, mela, jien min jiena walla inkarnat fi bniedem bħal kull ħaġib ma' din ma jistax jifhem il-bniedem li anka kull bniedem li hawn fid-dinja walla inkarnat fi bniedem. Ġifieri, jekk il-kilwa staqsija minni, jekk ikollha nuqqas ta' informazzjoni ġo xi xeta maqbuda ġo tal-human body, qed tgħidlek jiena l-kilwa, jiena nagħmel ir-rita. Li ma tafx il-kilwa, di moment li jekk jiena tiqaf qalbi xi sfakdu tmut ukoll. So għalkemm mi taħseb li indipendenti u għandha l-kontroll fida u qed tgħix. Li ma tafx hija li qiegħda teżisti l-kilwa tiegħi għax hemm daw il-ħafna partijiet oħra f'ġismi biex jagħmlu l-body. Alla mingħajrna ma jista' qatt jeżisti u aħna mingħajr Alla ma nistgħux neżistu għalfejn. Mela Alla jgħid fina. Aħna din falla. Kif? Jekk jiena lilek. Isek jgħadġu toħlamu. Le, mhux jekk jiena lilek ngħidlek qed tarani sajan. Poppja tħolma, l-univers poppja ħolma, mhux hekk qed tgħid inti. Le, qed ngħidlek dira, jekk jien ngħidlek sajan, qed tarani. Biex qed tarani. Bajnejja. Bajnik. Qed tismani? Ejja. Biex qed tismani. Ejja. Ejja misni, biex qed tħossni. La ma rridx, thank you. Biex qed tħossni, tgħid li bidejk. Dik hija l-illusion il-maja li aħna nqabdu fija. Ġifieri, inti meċ tarani bajnik huwa żball, u meċ tismani b'widnejk huwa żball u laqas qed tħossni b'sobajk. Da kollu inti qed tħossu jaħdem ġo moħħok. Għajnek kull muma kamera bħal il-kamera kif qed iġġib lili. Li jgħidu la concave aħna d-dawl jaħbad hekk issa u mbagħad jaqleb wara bil-concave light jgħidulu. Tiftakruh fil-physics, kont tidħlu physics żgħar meta konna żgħar, issa il-concave light u l-prism light aħna jaħdmu hekk għajnejna bħal prism mela. Da d-dawl qed naraw barra dik ix-shape ta' Mirko, ġo għajnej, ġo moħħi qed naraħ il-Mirko mhux f'għajnejja. Is-sound jiena meċ nisimgħu ġew id-dnejja, imma qed nisma' ħsejjes. Il-moħħ qed jinterpreta u mbagħad dak is-sound. Meta jiena lilek immissek, ngħidlek intix bniem eżempju intix kiesaħ jew sħun, dik mhux subajk iħoss temperatura il-moħħ. Fil-fatt, jekk jiena jkun naqtalek in-nerv ta' subajk, naqtaħulek in-nerv jagħti għall-moħħ, tista' ddaħħlu inti nista' ndaħħalulek ġo -50 m'intix ħadd induna, u nista' ndaħħalulek ġo banju jaqli bl-ilma u ma tħoss xejn għalfejn għax in-nerv li tikkomunika l-moħħ biex iħoss dik is-sensi m'hemmx tasal. Issa, hawn jidħol is-six sense tal-bniedem għax dafet komplessi ħafna. Mela, fejn jidħol dawn l-affarijiet ta' spiritwalità ta' Alla biex bnedem jifhem dal-kunċett, immaġina Alla huwa il-moħħ kbir enormi li nsejħu l-univers. Għallet jara truju, qed jisma' truju, qed iħoss truju, li kull ħaġa li inti qiegħed tara u taħseb qed jaqa' at the end of the day f'dal moħħ kbir kosmiku li jsejħulu Alla sejħulu li tridu. Qed tifhem? Di qiegħda spjegata ħafna tajjeb min irid jaqrah. Għandi l-ktieb Strings of Fate. Biżgur ħadd ma jaħseb qed nagħmel riklama għalija jiena l-kotba nbiħħom €4 kemm jiġuni. U l-flus kollha nixxihom siġar. U minnu brok inti julek b'xejn ġifier kemm tibgħat li l-address
u nimpostaħħulek, għasna dak għalfejn tgħidli minn inti, ħalli ma jaħsbux illi qed nagħmel reklam żgur fuq di. Ma fija xejn ħażin, tara. Oh le, ma niddejjaq. I don't need that in my life. Jafuni biżejjed nies li. Imma hemm qed spjegat ħafna da dettall, għandi meta taqrah tieħdu aħjar il-film milli kif qed nispjegaħħulek jiena. Mirko rrid tistaqsuni xi ħaġa intom. Iva. Inti l-ewwel bdejt issemmi dawk l-eżempji ta' nies li jaraw nies oħra li mietu meta jkunu clinically dead. Allora fl-impunt tinkarna jekk da 10 snin wara 20 sena wara. Proset. Baqa jara l-familjari. Eżatt, dik hija domanda li saqsu li ħafna. Again, mela, il-problema hija di illi inti tidħol fil-kunċett ta' space and time jgħidulu, ġifieri ta' ħin, di moment illi inti twilit. X'in ġejt ewer? Ġifieri, ħanġi pereżempju ħalli l-vjuri film jaħjar. Jekk jiena aħna mmorru norqdu issa. Tlieta li aħna. Jien norqod 5 sigħat, inti tirqod 10 sigħat u sajn jirqod sa'tej. Dak jagħmel veru dak. Eżempju mela. X'kien bdejna, x'kien rqadna tlieta f'daqqa f'0 point. Għalin hemmhekk spiċċa l-kunċett tal-ħin għax ma nafux x'kien ħanqumu. Sajan jaf illi kien ilu satejn riqet, mux waqt li qed riqet, di moment li qamu ħares lejn l-alloġġ, il-ħanin għaddew satej. Jien għadni għaddej fil-sleep tiegħi, fl-eternal sleep tiegħi. Għaddew 7 sigħat nagħmel hekk, x'ħenu il-ħanin għad fil-11 ta' billej ġa saru s-6. Int tirqod iktar minni u tqum fit-8 filgħodu. Mela, il-kunċett tal-ħin għamel sens bis-salina tlieta, mhux waqt li aħna reqdin, waqt li aħna ġejna konxji serġajna, ewer. Issa, il-ħin kif nefmuħ aħna u kif nafuħ aħna, dak x'in taqbeż id-dinja tagħna, dak ma jeżisti mkien. 24 hours jeżisti biss fid-dinja tagħna. Għalfej għax biex iddur fuq l-axis tagħha d-dinja tieħu daqshekk ħin. Dik minn hemmhekk ġibnija ġifieri. Issa imma pjaneti oħra l-axis tagħhom ma jdurux l-istess mod tagħna. Issa, meta inti ħriġt minn ġo fik, isserġet li b'enerġija r-ruħ sejħela li trid, mela l-kunċett ta' space and time ta' 24 hours tal-li kellek bidu tmim, ġifiri date of birthday u date of death, dak waqa mal-body, spiċċa minn mal-body dak, għax isserġajt li btinti f'xi ħaġa fejn il-kunċett tal-ħin jieqaf. Bekk kull min jikollaw it-tip ta' near death experiences kollha jgħidu xi ħaġa komuni, ifluhom. Il-ħin ma kienx jagħmel iktar sens, waqaf ma kienx hemm kunċett ta' ħin, ġi timeless. Għax il-ħin jagħmel sens biss inti di moment li ġejt body inkarnat. Issa, mela jekk inti m'hemmx kunċett ta' ħin, jekk inti nannuk 40 sen ilu, 40 sen ilu għalik għaddew f'did-dinja. Għalik f'dak ir-realm ta' faddew biss għalik split of a second. X'int ħadd ikkompara l-ħin? Ġifieri ħantik eżempju, jekk jiena jkolli naqbad u nidħol ġo space shuttle u nsifer bl-speed of light u ndum 5 snin sewwa. Għaddej bl-speed of light, 5 snin biss. ħafna 5 snin le. Niġi lura, intom tkunu ilkom limittu u l-brazza umana nbidlet ma nafx kemm il-darba u min jaf kemm il-lasta tkun għadde. 5 light years biss. 5 years bl-speed of light. Imma, għalija baqgħu 5 snin għax għadni ewer, imma kif inbidel il-kunċett tal-ħin, x'kien jiena żitt l-speed tiegħi, biddel kollox. Fimt? Li xinħan iġi lura jmena li ħansib insajja nissa b'5 snin iktar matur u l-Mirko iktar matur 5 snin, niġi li l-Mirko jdu li Mirko minnu. Jdu li dakka għaddew għal-eżempju għaddew 50,000 sena ta' meta dawk tlaqt inti. Iġviri kunċett tal-ħin jinbidel, di moment li bdem joħroġ xi ħasra, għalhekk ibsa ħafna biex jifmondu għal affarijiet in-nies. Xortadni, jiena għalija xortadni ma sibx soluzzjoni f'dil biċċa xogħol. Ma tistax issiba l-sinti. Hemm soluzzjoni. Issa hemm soluzzjoni ta' kollox. Mirko, qabel jibda saqsini Issa tfittxi. Titkompli saqsini xi ħaġa oħra fuq il biċċa tal-li wiġibtek tal-fejn jara bniem disease forti meta jinkarna allura. Għax il-kunċett tal-ħin tittieħdu kif inhu uman f'din dinja. Allora ma tistax għalek it will not make sense, imma l-ħin tittifhem li huwa xi ħaġa li aħna nużaw aħna just to make sense għat 24 hours tagħna biex jeżisti dak il-ħin imkien ma jeżisti. Qed tifhem, fl-univers m'hemmx ħin, timeless. Qed tifhem, u aħna għalina jeżisti to make sense with our human experience. Tgħid li timeless għax nara l-Mirko jxenger rasu. Jgħid li l-univers qed kejlu inta x'qed tgħid li 14 billion years li jeżisti. Imma again, bin-numeroloġija tagħna. Ġifieri ħantikom eżempju, min jaqra r-Rig Vedas,
Ir-Rigvedas huma ancient texts tal-Indjani, tal-Hindu. Tal-Indjani. Daw għandhom 4000 sena. Issa profu. Jgħidu li iktar. Jgħidu li iktar. X'inhu ma? Li għandhom iktar jgħidu. Nimxu li għandhom 4000, di spjegaw diliri. Mela fir-Rigveda sem miktub ċaru tont. Li l-univers beda minn bindu. Bindu tfisser il-Big Bang ta' 4000 sena ilu. U jgħidlek li l-univers jgħix 100 Brahma years imqajjem. U mbagħad jerġa' jorqod għal 100 Brahma years. Tafu kemm huma 100 Brahma years fil-Hindu? Għax dal-kobor tagħhom. Kull Brahma Day għalihom one Brahma Day. Brahma biex nisifmuni, Brahma huwa dak li l-Kattoliċiżmu jsejħulu Alla. Fil-Hindu jsejħulu Brahma biex niftehmu. Tal-Lut huwa Jahwe, dan huwa Brahma. Ġurnata ta' Alla tal-Hindu Brahma hija 4.6 billion years. X'qed tagħmel 4.6 billion years times 365 days biex iġġib sena, u mbagħad tagħmel sena times 100, dak jiġu 311 trillion years. Tistgħu timmaġinaw intom kif daw in-nies 4000 sena ilu kellhom kunċett illi l-univers jgħix 311 trillion years. U mbagħad jikkollassa fuq u nnifsu dik li l-lum jgħidu għal-Big Crunch. U mbagħad jerġa' jkun hemm empty space jerġa' jinkarna mit-sena wara Brahma years. Ġifieri daw l-affarijiet aħna naħsbu li issa niffilosofizzawhom jew nafuhom issa, imma daw l-Indjani no joke ta' fir-Rigvedas daw qed jagħmlu lek ċar li huma ġa konxi li l-univers beda minn x'imkien Big Bang u jerġa' jkollu l-Big Crunch tiegħu. U ikkellhom il-kunċett ta' ħin ħaġa l-Knisja Kattolika u ħafna mir-reġjonijiet għalihom l-univers kum li jeżisti ftit teluf ta' snin. Id-dinja kienet. Id-dinja? Ġifieri daw kellhom ġal kunċett li l-univers 311 trillion years tafu x'qed tgħidu intom biex ikollok il-kunċett ta' snin. Din nitkellmu waqt l-event għax għandi xi ħaġa oħra. Ġifieri x'qed ngħidilkom il-kunċett ta' ħin kif nifhmu aħna qert li waqt li din ħajjin mhuwiex l-istess ħin kif jaħdem meta inti tmut, meta inti toħroġ fl-Eternal Realm, dawn il-filmi dawn huma komplessi ħafna jien biex wasalt fimtom dawn l-affarijiet. Inni dil-ħajja u ta' qabel kollha, kemm inni neżisti. Issa li issa xi prova għandek mhux ħan idħol fija. Imma biex spiċċajt nifhem, xiġifieri jiena I exit the body, nidħol fl-Etern fejn jaqa' kollox dak li hu uman, dak li hu ert li dak li huwa ta' ħin kif nifhmu ta' gravità, minn dak kollu m'hemm xejn x'kien toħroġ inti. Inti fett nafu ma x'esperjenzajthom jienet first hand ġifieri, imma għem mhux ħadd nidħol fihom għax min ma jkunx esperjenzhom ħajaħseb b'mod naturali, dawri ġifieri ma ħadd xejn hekk. Issa anyway, dan issa x'u saqsuni ta' fuq das-suġġett qabel nagħmlu l-event. Le, jekk trid tistaqsini dawri, għal m'għandix ħaġa. Għalli niktibha u nitkellmu. Jiena għandi mistaqsija tal-ħara fil-verità. U ejja għadda issa mhux hawadin. Jiena naf. Titħobb potjew? Naf nies li l-istess esperienza li semmint ġifieri. Ejja, għek mirko. Qabel meta jmutu n-nies jiltaqgħu ma' nies familjar tagħhom 10 snin ilu biex speċi ta' jagħmlu transition easier. Jiena naf minn ġrat l-istess ħaġa taħt l-oppju. Ija, tiġri wkoll taħt l-oppju ġiri taħt l-anestesija. Allura, jekk nistgħu u inti temmen li hija kredibbli daqs minn kellu near death experience, eżempju. Le, ħanejdek xi ġiri le, ma tkunx kredibbli daqshekk tal-anestesija. Fil-fatt, il-riċerki kollha li jsiru fuq dawn l-affarijiet ma jdaħlux anestesija u l-oppju dawn l-affarijiet. Imma literally li tkun miet il-bniedem. Tifhem, miet kif qedlek fuq l-ECG straight line. Issa, fejn jidħol l-oppju imma biex inwiġbek fuq għad il-ħaġa tal-oppju jiġri hekk. Ġied il-bniedem il-oppju sewwa inti mhux sejlek it-tabib li kont qed friskru tmut, l-armakx. Imma hemm min imut waqt il-oppju. Naf min għalhekk qed ngħid. Naf min miet. Ġifieri hemmhekk u ġratlu near death experience billi qed triqet u m'għandux idea x'inhu jiġri, imma l-ispirit tiegħu bum sabu l-exit għax il-ġisem tiegħu ġie bib telaq. Issa jerġgħu jagħmlu resuscitation jgħidula, ġifieri wara ftit jerġgħu jġibuk. Dik is-seħħ. U jekk nixtieq tobba qegħdin jarawni toqgħodux tibżgħu. U għajduhom naqdaw l-esperjenzi ħalli ma nibqgħux nidru bħali waħdi biss iżjed ngħid xi ħmerijiet. Għajduhom li ġieli eżempju waqt l-oppju ġralkom dal-każijiet. Illi nidħol jien m'għandi xejn, imma l-oppju samħaw ma jaqbilx miegħi u mittilhom waqt it-teater. Daw jagħmlu minn kollox u jerġgħu jġibuni lura. Issa x'ħedin inqum daw x'ħejdu l-isma' rejk inti mittal 30 sekonda ta' ġejt nil jew mittal 2 minutes weġana ġibnik għax inkella jallarmawk.
apparti li ħadd ma jrid jidher ikraħ, imma jiena nixtieq li jekk li jistekkaw xi tobba li rtiraw mix-xogħol allura għandhom xi tilfu, ejduhom ħatejnuhom in-nies, ħatejnuha xjenza f'dawn l-aspetti. Għax bekk bistejna, tinsi xi dawn l-affarijiet ħafna nies jalqu ħalqhom biex ma jitilfux il-pożizzjoni tagħhom, ix-xogħol tagħhom, biex ma jidrux li jagħmlu żball waqt ix-xogħol. Ġifieri dan ikunu għalhekk l-anestesija ma nsemmilek għattal fejn għax kien hemm ħafna dat tip ta' tricks behind the cases. Allura ma tantx nista' nirreġġilek l-argumenti, ara daw li mietu u ġew lura. Dik storja oħra, għax daw qed jirrakkontaw events li jekk jiena mittaw u l-event ġara 100 mil il-bot, hija impossibbli li jiena nista' nkun naf bih l-oġġett minn ġew is-sodda tal-mewt, fim xi ngħidlek. Mela, nispera li b'dali qed ngħid in-nies sewwa mhux toqdu fuqi għax jiena moħħu ma għandi. Ġifieri nista' nkun l-informazzjoni li nkun ġbart ma nkunx qed korret 100%, jekk tiġi ngħid kollox live kif qed jeżvolġi l-argument, mhux għandi ktieb qed naqra minnu biex ikun eżatti. So jiena bdejjem nissuġġerilu li dali qed ngħid imur u jfittxu, jiċċekkjah. Ħalli bħalma jiena fimthom fid-dinja tiegħi, inti tieqaf tibża mill-mewt u tibda tifhem kif taħdem il-mewt. Issa Mirko, inti rid tgħidli xi ħaġa qed narak toqmos hemm wara u qed tgħidli ma di jara di kif naqbel miegħek x'inhija. Le, jena fej jitlu, eżempju, konċetti ta' speed of light. Kuntant ma jkunux korretti kif tintuża l-analogija. Sawa. Għax meta ngħidu aħna titravelja bl-speed of light, ma tantx nieħdu consideration dik li jdura Lorentz contraction, ġifieri inti iktar met titravelja bi speed, iktar qed tonqos id-distanza. Ġifieri jekk inti qed titravelja bl-speed of light, inti isek literalment qed titteleportja. Jekk qed titravelja viċin l-speed of light, dak li inti għalik jinħass li huwa 2 minutes away mill-frame of reference tiegħek jien qed narak għaddej ġifieri għal 1000 sena jew 2000 sena. Sewa. Dik nħoss li kont meta nġibu eżempju biha ma tkunx korretta u kapaċi tfixkel in-nies għax jaħsbu li you can actually travel at the speed of light. Ġifri inti tgħid qed nifhmek tajjeb illi jekk jiena ħanitlaq is-san biex immur eżempju fuq pjanet oħra bl-speed of light, jekk vera jinniħu l-speed of light, veda ma kunx għamil travel nasal is-san istantanjament. True Lorentz contraction li jiġri. Spjegaħ li eżatti dik kif tispjegaħ. Inti, eżempju, jekk inti għandek żewġ karozzi, waħda titravelja 90 km/h u l-oħra titravelja 60. Kull jkollok tkejjilhom in motion, il-karozza li titravelja b'90 km/h ħassib li hija iqsar mill-oħra. Għax inti l-affarijiet li jispidjaw, ovvjament, fi speeds daqshekk żgħar di ma sax tkejjilha, di tiġi apparent ħafna meta inti qed toqrob l-speed of light. Normal ma tagħmilx differenza. Ċiri dik inti iktar ma taġġel iktar id-distanza fiżika bej fejn qiegħed u fejn sejjer tiġkien sakemm actually meta titravelja l-speed of light tiġi fix-xejn. Ġifieri meta aħna ngħidu x-xemx da 8 minuti u nofs il-bot, dik il-foton għalina għamlet 8 minuti u nofs ġejja. Għalija ġiet fid-dinja istantanjament. L-għed nixin għedek proset, għax solvejt risposta tajba ħafna, ħanidek għalfejn. Fenomenu komuni kolla, kull minn kollu near death experience, ġifiri mit, u reġlura, kolla jgħidulek illi il-ħin ma kienx jeżisti, ma kienx hemm kunċett ta' ħin, u esperjenzajt l-esperjenzi kolla imma f'daqqa simultanjament. Ġifiri, esperjenzajt eżempju happeningaw, li f'waqt li għed bniedem inti trid sekwenza għalijom, jien eżempju għed nesperjenza dwejja, 5 minuti wara għed nesperjenza l-ferħ, 3 kwarti wara għed nesperjenza tmur timxi u għaddej il-ħin. Issa, daw kolla jirrakkontaw illi all these experiences were happening in this simultaneously in the same moment. Illi f'did-dinja inti kif ma tistax tifhimha. Imma kolla di komuni, jek jitħol fitxu fuqhom, issa x'inhu jiġri? Biex bnem jitravelja bl-speed of light, somehow għatem point of distance, ġifiri tlaqt minn point A u ħatasal point B. Mela hemm bare day u hemm moment of death. Jekk bnem jaqbeż dik il-biċċa jissupera l-speed of light, ħajġi fl-eternità. U l-eternità jiġi kollox ironically taħsbu inti static. Imma jkun qed jiġri kollox. Imma tant ikun qed jiġri kollox simultaneously illi all it will happen inside you. Ġifieri, l-esperjenzi kollha inti ta' il-ħajja tesperjenzhom fl-istess moment.
li huwa bnina ma jistax jifhimni jekk m'għaddix minna, jien di esperjenzajta u mnellettila x'fakkartni fija. Neħeġġixkom tagħtux kas l-esperjenza tiegħi. Fitxu daw near-death experiences u jispjegaw ilek hekk kollha, ġifieri all the experiences, all the moments, all the happenings esperjenzajthom kollha fl-istess waqt li huwa impossibbli jagħmilha uman. Issa, di fakritni wkoll inti, Mirko, meta bidem ikun ħajmut jgħidlek nara ħajti kollha għaddejja fi spit of a second. Illi inti semmejt illi iktar kemm jibda jżid fl-speed of light jibda jersaq għal da. Mela għax ikun qed jasal biex imut bniedem, għalhekk il-ħajja kollha dik is-70 sena, 80 sena jista' jikkondensaħħa fi ftit sekondi, irid tgħid kif jista' jkun ħajja sħiħa bniedem jaraħħa f'10 sekondi jew f'5 sekondi. Għaliex ikun hemm dil ħaġa li tissemmi inti Mirko li iktar kemm tersaq lejn l-speed of light iktar tibdew tiġu ħaġa waħda. Ġifieri iktar kemm bniedem jibda exiting the body, allura jibda jitlaq minn dik il-form ta' space and time tal-ġisem li taqbdu fil-ħin. Inti xi toħroġ bil-ġisem ma tinqabadx iktar fil-ħin, mela jekk ma tinqabadx iktar fil-ħin, ma tinqabadx iktar fl-speed of sound, ma tinqabadx iktar fl-speed of light, għaliex l-speed of light u l-speed of sound u whatever li nkejlu jinqabad somehow għaliex hemm point A u point B. Imma fl-eternità daw ma jeżistux, għax l-eternità huwa eternal recurrence, la hemm bidu u laqqas hemm tmiem. So, daw il-kunċetti li tissemmiti bla ma jaf b'mod xjentifiku, sewa da xjenzat, kien qiegħed jantiċipa x'qed iħoss bniedem meta he will leave the body, għalhekk ma jkunx hemm nixtieqkom tarawhom dawn l-esperjenzi kollha l-istess ħaġa. Il-ħin ma kienx hemm tik tiegħu, ma kienx hemm ħin ta' bidu tmim, imma kont etern. L-esperjenzi kollha, l-esperjenza jtom simultanjament bejn l-esperjenza kollox f'daqqa, illi ma nafx kif ħan nispjegaha f'did-dinja. Kollha raw ma rodu għal dak li tgħid inti bla forsi ma taf jew jiena stess, kienet jispjegah b'dak il-mod dak ix-xjentist. U għabek li aħna nkejlu distance u whatsoever għalix ma naqbżux l-speed of light, għal ma nidħlux fil-eternal realm, imma nibqaw għaddejjin. Jisuħaddik eżempju, inti jisek għandek ritratt, jien iġbet ritratt ta' xejn hemm min-nies u kollox. Dik l-eternità qatt ma ħajċaqlaq, il-video imma għandu beginning and time, il-video x'inhu? Jekk ikolli naqbad dak ir-ritratt kif seħlek, sewwa, dak il-bniem taraħ ġej minn hawn li jħor ġej minn hemm, li jħor ġej minn hemm il-ħin għaddej, di moment li ġbittu r-ritratt li snapshot, hemm waqaf kollox, time stood still. Dawk in-nies inqabdu f'dik l-istampa, tifhem issa m'għandhomx iktar bidu tmiem, ħajbqgħu hemm kemm dak ir-ritratt kemm jibqa' jeżistijek, ħajbqa' għal dejjem hemmhekk, fimx ngħidlek. Għalkemm huma vera dawk in-nies għax kieku ma qbadthomx fir-ritratt, imma they are not alive in the photo, but they will remain forever in the photo. Interessanti. Ma nafx tifhimniex ħażin, dawn huma diffiċli taf x'inhi l-problema dawn l-affarijiet. L-istess kunċett. Li qed nispjega xejn li neffabbli jgħidu it's very hard biex nispjegahom within għandi risposta bil-ferma aħjar għalik b'ħafna. Jkun nista' ngħidlek naqbdek hekk, ngħidlek ismi dħol ġo moħħi, ħadd esperjenza ħda li ngħidlek. Imma ma nistax nagħmel ilek sfortunatament. Interessanti. Inti x'qed tistaqsini Sajan? Għax għadek kien ħallu għal darbora x'di Ara, issa nibatlek xi ħaġa u mbagħad niddiskutu għal darbora. Għax di nistgħu nespandu għal partu. Aha. Mirko inti tixtieq tgħid xi ħaġa oħra? Għax inti naf li ħadd nespandu għal partu għax hemm xi ħaġa. Ma rajkx nagħmlu partu, inti ma tixtieq toħloq event. Ejju. Għax għamlu x'event fuq hekk, u kulħadd jiġi anke jħeġġeġ nies li forsi minn kellu esperjenzi ta' near death experiences, jilħaq jikkuntattjana. Dirridu naqdu. Hekk l-aħjar hu. Dirridu naqdu l-UFOs magħhom. Naqdu li trid imma. Kif? Issa ħallu għal darba li jmiss, issa ħantih xjara x'qed tinsegwi bħalissa li ħajjej tara. L-istess ħaġa li nitkellem jiena. Mela forsi xi darba naqbel inti. Anti ħaspet mod ieħor fejn ħajjej tara dal-ostja. Ifni ħanti każeb dawn l-affarijiet li tnejt jien. Imma ħataqqat il-UFOs magħhom. Mhix problema. Ħa nagħmel suġġeriment żgħir. Min qed jarana jaħdmu. Kif spjegajt issa int? Tajjeb, mela, min qed jarana. Alright, naf x'qed tippervatajt, alright, okay. Ħa nagħmel dan appell, please. Min qed jarana. Pero min kellu near death experience biss, ġifiri min daħal l-isptar, mit u reġa ġilura. Please, tibat li xieħlomt billej, xrajt hallucination, ħat trip u rajt, mux ħanati kaskom. Pero ekkaw xieħat, step forward, please, illi da mit u
b'xi mod reġa' ġilura u kellu esperjenzi fuq dawn qegħdin nitkellmu, ikkuntattjawni private inbox. Ħalli meta nagħmlu id-diskussjoni man-nies jekk jogħġobkom ejjew waqsmuhom magħna. Ġifieri, meta jarani jista' jibatli fil-Facebook tiegħi. Sajan, meta dal-event ta' fżomm, għax dal-offerti żbieħ ta' falxi żbieħ, għaliex jien nafsaw, tiġi mara jew raġel ieħor u jgħid l-esperjenza tiegħu ngħid tara di ma kontx nafa. U ħadd ieħor qed isma' li qed tgħidu intom tajb imma jien għandi l-esperjenza. Hekk nikbru l-kol flimkien. Jiena dejjem ngħid jien m'iniex profeta, jien m'iniex messija, m'iniex teacher, jien ħadd, jien student tal-ħajja u qed nitgħallem. Daw ġew ta' ġofija minnu. Issa, all together, kuħat għadda pit-2 cents tiegħu, 2 cents naqdu lira. The many in the whole. Di realtà hija stramba mennu, ħadd ma jifhmu. Għalhekk hemm bżonn li jsiru topics fuq dawn l-affarijiet. Jekk ma ħadd ma jitkellem fuq għodu nitkellmu fuq il-futbol, u ħaqgħodu nitkellmu fuq il-politika, u ħaqgħodu nitkellmu fuq il-Formula 1, iktar ma ħanifhmu xejn. Huwa meta ħanibdew ninteressaw ruħna f'da suġġetti, meta ħanibdew nitkellmuhom kemm jista' jkun mod xjentifiku, u mhux jiġu nies biex jitgħajru, inċintejt inti ejja jekk taf iktar tajarnix. X'imma qed nagħmilek ċaraw. Jien ma naf xejn, jien. Jekk inti taf, mhux tgħid inti ħmeri, tkellimx dik il-lingwa ta' ignorant, ta' troglodita, imma ejja waqsam is-xjenza tiegħek, aqsam l-arfin tiegħek, għax bekk biss jikbru l-affarijiet. Inkella ħadd tibqgħu sfortunatament gżira tal-ignorant. Issa, messaġġ wieħed biss nistgħu wassal min mitlu xi ħadd. What they mean grieving period, etc. etc. Tibżawx daqshekk, għaliex li kieku jaħasra nixtieq indaħħalkom kollha ġofija biex tifhmu x'nixtieq infiem. Ma jispiċċa xejn. Xejn. It's just a concept. The moment of death huwa the moment of life ukoll. Dik ma tantx jista' jifhem għall-bniedem, ftakru f'dak li qedtilkom fil-paradoss. Biex teżisti l-ħajja, trid teżisti l-mewt. Biex jeżisti d-dawl, irid jeżisti d-lam. Mela, the moment of death huwa the moment of life ukoll. Dik sfortunatament ħadd tifhmuha x'kien tmutu ħafna minnkom. Ftit minnkom li esperjenzaw ċertu affarijiet minn kellu near death experience jew whatever, jaf x'jiena ngħid, u ħadd ieħor f'dil ħajja ħajiltaqam esperjenzi li bħalissa tkun xettiku miegħi u 10 snin oħra ħajkollu a life changing experience jew 5 snin oħra jew 20 sena oħra. Qed tifhem? So ngħinu xulxin f'dawn l-affarijiet. Mela għall-event mela. L-event nagħmlu issa gerjajtuni fuqha tas-suġġett. L-aħħar wieħed kellna ħassruh imma għalej miss nagħmlu żgub. Dak kellna wisq affarijiet. Imma da se nippjanawh sewwa u noħolquh. In the meantime, please, biex esperience ta' near-death experience, batuli. Ħalli jiena nkun nista' jew nieħu l-esperjenza ma tixtieqx tidher. Jew inkella ejja waqsam magħna. Bħalma jagħmlu ġo forums barra minn Malta u ħadd ma jitħak bħal. Irridu nsiru iktar open minn da suġġetti. Għandi tnejn minn nies ġejjin. Hekk fil-każ ħodilhom l-interview. Mhix problema. Basta huma near-death experience. Biss naċċetta jiena personali, ma naċċetta xejn. Tajjeb, thank you very much. Grazzi Rick. Thank you, Sajan. Thank you, Mirko.